Mujt baxqa t il Din id darba għal podcast għandi habib u xaħat l-lili t-għani tull dawn snin u għal-psikjatra Anthony Zara li se ħaddu fuq bostafariet fostom b'weblu biex s-sir psikjatra, b'xinuma l-avvanzi tal-psikjatrija eh, illi qed jagħmlu id-differenza. Jekk jarax eh, affarijiet fis-soċjetà Maltija illi qed iġagħlu nkunu iktar ansjużi, iktar irrabjati, imbagħad iktar bid-depressjoni, ħanistaqsi wkoll ħafna fuq eh, Monte Carmeli eh, illi mxieħtati għaw, eh, illi nisma ħafna għaffariet daw l-axħar 6 snin, E, u kbira ma tanx etna raxi xibidla trasformativa kbira f'dak l-isplar, għanzi ma nisma ħafna messagġi li u ma jiranħos konfliġenti. Għabel ma nibda, għrati kbira il-dawk eh, l-azjend li l-na jajnuna biex dan il-podcast eh, nkunu nistaw namluħ. Dawnu ma l-Browns, il il-Vinja Capricci li profdulna l-Whiskey, nirengrazzja l-ESS, illi infakkar tul-Novembru għandhom il-Black Friday Sale, nirengrazzja l-Afex Media tal-SEO, ovvijament il-Business Labs minn fej to opera din l-operazzjoni kollan, l-lom ħafna minnaw. Grazzi l-Kutriko, eh, il-Bibtana tal wellbeesmt il-Garmin. 9986425 uwa il-numru ta' Derek u sintendi intendi eh, il-Maple li mfakkar l-azla ta' sourdough ta' xom ija delizjuza da' skemmija wiesa. Mela, ħanaddu wissa għal-din il taħdida bejn u għens fakkar illi il-podcast għana joħroġ kull nar ta' ħamis għal-publiku eh, u kull nar ta' ħat għal-dawk il-li jishtiju i-segbuna fu il-Patreon. Patreon.com.fl slash għomallija biex jittuna biex Għart l-għala. Ent n-Zara, jena na Marija ta il-ekents? anka kit jena? U, ġeneralment meta kolli n għax, karżon on the table, inti u koll tiegħi Nkunet nbat li għaffarri pittos seri, u li għandhom minna, għandhom zon jimmerta u ftit serieta. U nikta black ants. Imma ma nkunx naf, jgħak l-antsux bizzet, jow bless, jivir konfuzjoni tibda, mux isma, fiexin nistan iġi u fej nistan mur u dik il-karta, da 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 ants, ants kif tiktiba. Namel, iza, namel kwarta nasa kif niktiba bless. Il-marati Bada bdejna dating fil-bidu Anthony Twil. Xabib tijek jendu Tony. Sewa. U i xajt so oh, l-blend. Ant, A-N-T. S-sawa? Għan bħati l-lesja uż-zgħati dipende mill-diskrezjoni. Eħ, open to interpretation. Open to interpretation. Fantastic. All right. Flab da punt maħasajta koffi s-kħuċtib ta' blessi uż-bizzgħati u... Assoluta, man. Maħtanxu dħajta t-todni d-għamil t-kun affi, s-ġifiri. Issa, s-soltu s-soqsiju m-lijent il-mistoxijiet maħl-lum. Il-lum fidejk, il-lum fidejk fors mux bil-biografija tijak iżat, imma um, kif rajt il-psikjatrija f-Malta t-evolvi. Għaxin ti l-ekt il-sena, l-psikjatra? Le ċirka. Naħdem fil psikjatri iżat. Sewa. So, Xinu ma l iktara li rajt jimbidlu tul dawn l snin kemila għaddej? Meta uh, fi bdejt medical school 1999, sa' U bat konna milt sentejn housemanship, ifi taħdem, dak izmin konna Saint lux u rotations f-posti differenti. U għadna mir rotations kienet mental health. Jisni dajem kont kienet fuq l-agenda ti għaj li rrit naħdem f-mental health. Xkienet il-pull? Ma nafx. Probabli l-komplessita taħħa. Għax l loqsma kolla ta' medġina, ti metta tkun jgħaf punta house officer. تتازي فيها تسبيشال اتزام وتكون عندهم تساتوري ديفرنتي الساخة من كانت واحدة تجربنا هفنا اش عندك شي عندك ديسيبلين ديفيرنت فيها مم. عندك اوفيمنت البيولوجيا تاعها الميديسين تاعها عندك yeah. الفارماكولوجيا بوت عندك السوشيولوجي عندك البسيكولوجيا اللي هي امبورتانت امنس yeah. الورا اذاك لفيت كل هذه اليوم بوتا باش تبروفا تفهم البيرسونا بخا لا بيرسونا سخيها وهذيك كانت حاجه اللي l li minn du kont zaħi li jankiet t għafna, t ta' eżistenza, xemilna. t ta' eżistenza li? t ta' eżistenza, xemilna dak li jahna. U jisni rajt li minn medicina kolla, il-saxħa mentali li iktar li t-istatijin li nifem iktar dik il-qasam tal-ħajja. Fem ċi għaffarieti jgħu t-tul-snin? Nispera. mux fi xienza fil-medicina ti għagħi, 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 Iva, ta' F-exempju, um, wahda minn aktra li kienet għanit Ni nifem f terapija terapi L-existential therapy. Uh -huh. um, Nisku bar bħal Sart, dialom. għalom um, l-mistoqsijiet fundamentali ta' għalfejn, aħna xi motivana sens ta' purpose fxajitna. so Sawa. Uh -huh. U jisom, b'dew l-għas il jienu n-nifem iktar, il-framework ta' xsib madwara. Ovvijament, uh, um, eh, Ta' tafint, emma ffett li ma għibar, wess biex t Imma emma l-as parametri biex t-tejt affett li għibdaw jgħamlu sens, men għassux daqseg vakwi għakwi, daqseg direzzjoni Etnifem sew, forsi ta' tekk ffett iktar koordinati li koordinazzjoni, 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 sens ta koordinazzjoni, koordinazzjoni, ta' koordinazzjoni, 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 Iktar fil-dinja fil-univers biex tifem iktar xinu jġri. Għalija dik kjent importanti ħafna xiekt t-istaxi tipo għal-fejden għaw xinu jġri, u what's the purpose, what's the meaning. Ta' il-musasijiet ta' teenagers. U ma ta' teenagers, jo, u ma. Jina u nisli naf, jibdew ħafna drabi. U ta' fintu temi eżistenziali u religjon u what have you. U jisek tibqa ġarrom miħak u dejjem t-prova t-fem iktar. Jibna sepp li u temi ta' z-zozija, pero li jumbat jġri jibna sepp li jġu ċertu avvenimenti fħajtek. Anka avvenimenti izbiħ ta' ġviri, tibda t-hopp li xaħat, Um, u jow t jow bat mur funeral, per eżempju, li jħerġaw jiskattaw ċertu um, proċess ta' taħsibijiet. Ġvili um, kellek din il-ħajra biex tifem il-bniedem. Il Dil-kurzita' kważi. Um, Dil-kurzita' kwa, eżistenzjali. U għalek bad dak it traġit Tru medicina, xovjament kont sir tabib, għallura jisekt t-profata' għat laffarijiet fl-imkien li jamlu sens tekniku u sens eżistenzjali u kolumbat so, issa, enti ovvjament fil-ġranet fil tijak, eh, najta l-esperienza tijaj, miak, ija eh, kważi ta' konfessjonarju, ġifir inti t-tħol fil miak, u fil-fat n-immaginat għana, sem. U kien emmin id l-fader u. Kien emmin id l-fader. kważi element spirituali mbat fija l u li Hem yeah, proċess ta' tisfija kbira, ġifiri ja ja, -ja, -sa. jena kamil darba titħol fuq fitxu miegħek jew mat-terapista u tħossok klienti inti neħejt peace u forsi hemm naqrek dawl fil-perspettiva tiegħek u dik hija xi ħaġa li hija Però dak id-dlam kollu jiena nid-deposita għandek nitlaqgħu lek fuq l iskrivanija jew nitlaq il-barra. Għal daqstanz biex kurjus biex nifhem inti xfimt fuq is soċjetà Maltija, tul daw 18 il sena jew kemmilek ta' randis, li juġu għandek bħafna uġieħ, bħafna sofferenza, bħafna għangwit, u jidu l-ek, jens, jina X, Y, Z. Xinu ma affarijiet li liktar jiperturbaw n-nis? Mistoqsija kbira ħafna, importanti ħafna. U jisu, jidnu l-kwalifikaw ċertu għaffariet, jina ma minn nitkellem, jikun għaddej minn diffikultajiet. Allura, mux jitna la soċieta maltija kolla. Ma tara li gwiet la soċieta maltija. Forse l impatt part minn l impatt li tħalli soċieta fu funzjoni ta' n-nis. Bat għandek il- għandek dak il-tip ta' U fl-axħar mill-axħar, t-insi xaħ, jina għafren t-għidim li t-għadde pratikari Malta, għedha, fil-masat n-kumpara il-soċieta maltija direttament ma' soċieta jitoħrajn jinnina rektar sens ta' umanità mill-li għarret jifki għat dak li jumma Malti as opposed għal għaffari oħra tista ta' ma fbiċi t-izzar xiamm il-malta differenti minn pajizi uħrajn il-ċokon id il-densita ta'na il-sens ta' izolazzjoni geografika imma bat għandek connectedness fenomenali jissa anka bil internet u social media. Allura xorta konnessi ħafna, specialment iż-żazax, u ma jħossom parti minn komunità għibar. Firi, jekk u li t-tamal tija l-lum, naħseb dawk t-tħodom kolla in konsiderazzjoni miex mal ta' ta' xar ilu, miex mal ta' 30 sena ilu. Da' fejtim bidlu ħafna ħafna. Forse jemmek il-komment li qed fittex. Anzi, jira għandi fascinazzjoni bil bl-intimità tal-bniedem era jira naf, nifem, għankax n-esperienza jien li il-mot li n-interagġiċu ma għal-bċċa l-bira tal-ġurnata mu iċin timu u ħafna għaffaret li għuma Per-functioning. Per-functioning, jazat, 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 U għal stans biex ta' we all play a role, u kuħat għandu funzjoni fil-soċieta u għek, pero fil-istessin, fil-iħta da' kollu, jem dik il-parti matana. dik il-parti matana, nil-ta' għu maħħa, naf, u il-bib tal-kamra tal-bedroom, meta morru forsi fil batroom munaraw nħarsu li għelan fuqs nar għerin, unħoddu nistaqsu aħna minn aħna u għalfejn għossu na' ċertu mod, pero unbatem nis fis soċjetà tagħna li huma repozitorji tal-intimità tagħna. Ftit minnom u dawk nis li nħobbu, le, mur għant il u t ma' għasma bħal-sett għasni vera ħazina, xmux najer x u t-istat maħħa, rara kellek il-assisi u l-kappellani jew minn kont murt er, fis soċieta moderna għanna terapisti, psikiatra, psikologi. Allura interessat nkun naf l-intimità tal-psike maltija u jistakun li tajlisma l-intimità tal-psike maltija li l-intimità tal-psike ta' kullħat. Pero ek rajta t-evolvi tur daw l-axħar 10 snin. Jina, probabli jiva, illi t mill l-axħar għabel inti Malti, għabel inti missier għabel inti xtaħmel, inti uman. U ovvijament, ti konnekti dak il-level ta' umanita. Għax, un-bat, jħiċu kwasi konstrukts artificiali u konstrukts li jgħinu biex fwasi id Però Pero, huma miex u u verament l-identita il-drives tijak, il-behaviors tijak. Jem xorta jibqan l-element biologiku, l-element ta' formazzjoni, l-element ta' trauma, l-element ta' ċessa l-sistema. Forse nistaqsu għemmek, mela, xinu ma l-element li jifurmaw il-personalità ta' bnedem? Stos jahram sabiħa di. Et niprofa. Għandek, għandek, il proċess ta' development, dan tibda t-izviluppa l-personalità kważi kważi, jgħu mod kif għati rispondi li l ambienti għak għanka minn ġol stess, u l-ġenetik tijak stess, għad t-terminala zlittijak. Għan semmi forsi, per għara kemi bazika. Jek jina għandi tibta ġenetika għal serotonin transporter. Sawa? Okay. U għandi. Tina spiegata xinu serotonin transporter. Fil-moħħ għanna neurotransmitters illi daw jgħinu biex il-nervituri jikkomunikaw bejnietom. Għandek um, kemi kiz differenti, mkoħħat marrufin serotonin, dopamin, il Daw għandek il- channels tagħhom u għandek il-transporters taħħom. fil-ġenetika tiegħi għandi encoding għal long form ta' serotonin transporter u xija għandu ġenetika għal short form. Probabli u l-istess esperienza, l-istess events, ħaj esperienza b iktar aversiv li ħaj kun iktar prona l-ansjeta. Sedana xaħz l-għandi, ma' kelli l-ebda, l-għat t-tibta ta' transporter għan mm -hmm. u jaff nitla f'ambjent fej għatman yeah. ma' jespost għal ta' diversity allura ma' tamiex differenza ma' jekin bħat għat fambjent fej ftaqa wahda għat nara bidla ħafna densita għandek e il-pressures ekonomiċi li għedin zidu iktar Allura, waħda daw il-possibilment vulnerable ta' espressi jiktar. Ma' jħedġu għandek ekstra stress ta' situazzjoni. Imman e bat inti, rispons tijak li l-stress, ħajkun ektar iktar amplifikat forsi b-mod negativ. Bżempju, t fuq transporter, un bad fuq l ta' sistema, jekk inti għall-argument t-tektivirti għannant partim l moħ Broadman Area 25. Jek dil part tal-moħ. Broadman? Area 25, jie jespeċifika fil-moħ. Għal-fej t seħ Broadman Area. Għax inti papjaw il-moħ tru the mapping system ta' Broadman. U għasamon f-areas differenti. U Area 25? U Area 25, meta t attivata,

Għadib tarkollox, muħat negativ, muħat ta' xista t titlaq minn growth mind frame, għal jisu mind frame ta' aversion, ta' xista murħazin. U għallura tibda tifem un bat, kem għandek layers differenti li għamluk uman layers differenti bedat yeah, wow. nidu mm -hmm. sa fuq il-biologija biss minn naħata ġenetika sa naħata kif e, t system. il-sekolok il-ġenetika li uh, tamillek moħħok li kun iktar attiv per eżempju dil-Broadman Area 25, jow ma kollokx bżejet seratoni, jow ma kollokx Il-ġenetika u l layer iktar baxħirġa, għaxinti daw il-transporter s-espressi fħafna livelli ta' din netwerk

Tidu, ma domx first word problems, uh, traffic, what have you. Ma xortu ma load ta' strain fuqna. U inti jekollok il-predisposition għal ċertu Ma l-ġġa għu għastrain fiħen nifsu. Bissek intum bat terġa insertajt u rrit jgħu da' short form transporter, o' s transporter. Dik għat esperienza, biktar diversity Lo L-għal impatħa jkun amplifikat. Jekun bat terġajt l istrejn tant kiber li attivajt parti oħra, għat irġa li jirriħor. Għalek jisu l-umanita għatana, tildi, orre, Malta, ma, fi sens, kontesta Malta, x forsi għandek problema ta' ta' traffiku, ta' trasport, what have you. għandek il-kontest, ma għandek kif ti-respondi għal-kontest tijak, u kif ti-respondi determinat ma fatturi fattur juħra biologiċi, genetiċi, soċiali, psikologiċi. Tezzis il-feedback loop bil-kontra? Ivan. Iva, għax l-ohra mbatinti jennaxielek t-kompensa tamil għan regolari għat-sib sens ta' purpose għat tamil affarijiet illi jatuk sodisfazzjonu t-istat apprezzat dak li għat tamil. Il-bnidem minn għasib mux wis aktar minn xadina blasu. U l-gazinirina in għas xadini u iktar minn Walet, kull-darta ġimma flasġija fejn id-debattu minn kollox. Drajt kurenti, storja, politika. Walek, xsib, u għastan naqrap li l-verita. Il-kazin, kull-darta ġimma flasġija, f 20 fuq tokis. Jekk inti kollok ċertu predisposizjonijiet, għombaħt ħanet fak f-situazzjoni fej dik il-predisposizjoni iktar għanda ċans li ħat-iġież għazar mela inti ħad jekk daw deficienza u ġuli mandux, per eżempju, nuqqas u ġuli mandux, mela inti ħad xossa U ġuli njaf minna l oħra jara bħala opportunita u jikber minna. U jgħamil xaħġa minna li jistaj jgħamil aħjar għal-ħinnus juhluq soluzzjoni li ma l-sanara. Sena t-nexabu U il-mistoqsija jgħal-għura l ora jek inti kollok ċertu nuqqasijiet u jkollok ċertu um, kimika forsi li li different minn taħt l-iktar għad-dinja b'mod li huwa aktar diffiċli li, li timmitigaħ. Uh, Tista' tagħmel affarijiet illi ja l-ek dik il-kimika għajr il-mediċina qed ngħid. Yes, of course. Anzi, tinsiex l-umanità waslet fejn waslet like minn hemm medicina Anke semmu kondizzjonijiet li jintirtu attention problems, what have you. Fihom vantaġġi wkoll għax kieku daw l-evoluzzjoni ġew weed out ma jibqgħu xi jsistu ma' aktar. Dak huwa li minħabba l-evoluzzjoni li l-evoluzzjoni għal xi raġuni da li jisma' l-ADHD b'xi mod qed l evoluzjoni ma I mean jekk is-sitwazzjoni fil ċurkustanza ħattik vantaġġ ħatejx. Muxek Memx decision maker daw l-affarijiet kollha. Jew qed taħdem jew taħdem. Jek mux taħdem unti t spicċa mux kapaxi s-siklikħel, mux kapaxi t-prokreja. Jurawt. Firi, bil-fors la edemmek, bil-fors kienem xaħġa li xallitat t-istasa semmek? Jo jistakun li jem għaffariet t-pojkollok skill set soħrajn li bximot jgħamlu tajb għal danu għaz. Per esempio, l-argument, għanbu fuq it-tension mal jekk inti fl-attention għandek nejdu jxusta, fokus, sta' focus attention, pero jekk inti għandek vigilanza għolja, għandek livell ta' attività għolja, għallur inti għabli ħatkun defender ta' attributijak, jekk jgħat fizmin antik. Għandi bżon probli torqot inqas, ti tkun iktar attiv. Minn inti tkun vigilanti, inti tkun wiet minn dawk li ħat i proteġi l li għandi torqot iktar, u għanda bżon t-istriħ differenti. Firri fija vantagġi zgur. Forsi fil-kontestana issa sar il problema fiskejja l-argumentax id-notu bil-eda u id-duni simaw jgħja ta' kognittiva u dik it-tip ta' kognition t-tħoċ ġo setting ta' skola tradizjonali. jiena li għan n li meta n-iprofa n-applika, dil-loba ġiri għamil tabi għan jiena ċivilizzazzjoni fej memx l ta' ċid l tal-meditazzjoni, jo li jinti sempliciment ma' kollokx din il-relazzjoni daqsek um, mil-rib u imsejsa fuq ħafna arfin ta' medicina u ta, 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 ta' terapija ma' moħħok, biex xkien minni. Għax Il-livell ta' impulsività naturali fija huwa għoli ħafna. Il-livell ta' distrazzjoni fija huwa qiegħ ħafna, meta nimmaġnali nafta niġri wara minn nafx xi fil-ġungla u jgħaddi li xsib li għajċi water fuq ilkant. Għaliex hekk inti s-survival tiegħek fuq dal ħanżir. Inti jkollok livell ta' focus aktarx. J'ha jkun profond ħafna. U ma tinq għalx minnhom tibqa' fuq tibqa' dejf sak hemm tasal l-skop tijak. Fili, un-bat, um, ovvijament, jem livelli differenti. Ima, il-puntu li kertu livell ta, maħna ma, ma, ma kolla standardized, kolla bl-istess forma, l-istess għada, e jietu skills differenti, e jietu għanna l-abeltajiet differenti, biex nadatta għal diversita fi, fi soċieta. Ma sa l-kundizzjoni hija dejjem ħażin għax m'hijiex. Mela hemm lura għall-reverse feedback loop li staqsejtek dwara. Jifri inti jista' jkollok żbilanċ kimiku u tagħmel ċertu bidliet f'ħajtek prattiċi li jgħinuk. mal l-guidelines li huma bażati fuq evidenza meta jkollok x'att għandu mild depression jew distajmija li sal-bidu tagħha l-istress se beda jgħik. Tmurx mediċina għamil l-ezerċizju regolari, kull tajje, para kif għatil t-tajt sens ta' purpose, jek ta' taħdem għus sijat u t sens ta' gost ta' ħajja, t kif taħmel u d-daħan time li għamil sens, da' da' t-tibda, l-ħajs kull darba zbicċaw fuq medicina għaxe għan t-tilfu l-sensa ta' xinu li tkunu Ma' hija kwantifikabli ġviri Għet jista’jara jista jista jistudja, jista d-dem, jista jara metrika fejn inti tara, jisma mela biex tħossu beda, beda training u jissa għandu iktar dopamin. Mat, għaxa kifedna, hija sistema komplessa ħafna. Allura, mux għax għandek tlet dopamin molecules versus nejġu sajneptik left, mela għandek t-funzjona ħjar, għax jaff bis-setup jgħak kif inti, u għattiju għarja fi kollu bżon 6-8. So, jgħan individualized ħafna l-approach, minn dak li forsi u stress għalija, għalik, tkun passegġata, ma jaffetwax. Firri, mbatt t-taraf, t-tkun taf l-individu, t-tkun taf strengths u vulnerabilities ta' persona, u tara kif ħadadadadda l situazzjoni biex tejn il-persona individuali. Ma' metrika li tejt, għarajt,

Mbatt t-spicċa li inti t-taħdem ma l-individu bil-bżonnijiet ta' l-individu. Iġveri, l-ikbar bieċa informazzjoni li kol komentom bħala psikjatri hija l-esperienza suġġettiva tal bniedem Li ġi għajdlek, għatinħos nimdeja, isma, imma l-individu, jissa t-għos nifta taħjar. Pla suġġettiva wkoll koll, għax t informazzjoni minn għant nista madwar, għax għatna drabi l-nista madwar jgħaf b'dow jgħafu għaffariet għabbi persona t-bda tarrafum. Għax moħħi dejjem preparat biex juħloq sens mill esperjenza tiegħi jekina t-inħosni dejjem għaddej minn fazi, dejjem stressjat, dejjem inkwetat, moħi t-iħlo jifem jgħamil narrativa għalfejna t u kultant jistajmur f-punti li jgħalħat jħor mibdew ma jgħamlu sens ta' fejn persona t s-sir ta' u tewden u t-suspetta u t-wasa għanizi u ta' madwar jindunaw tipo da' mux jinti ma' ta' fi imma Ma mhux vera, tipo vera jifat follow jawni, jew vera, għet ġipru għab suspettus, għallu għed tibda toħloq dikin narrativa biex tamel sens mill-esperienza. Għallek ti tumbat il-kolletter il-fistri biex tifem miktar xun iġri. Għapajt l-esperienza suġġettiva, tit l-esperienza suġġettiva. L-esperienza suġġettiva tal-pazjent. L-esperienza fenomenologika. L-inti il-fenomenologi ta' xun iġri, li għaxin sa' Sawa, sawa. Bat għandek l-atletif, madwar, bat il-mediku, il-imaging tal-moħ, per eżempju, skont tara patterns u tara kem xie tibta cognitive disorders, jow xie tibta Dak il-tip imaging li għetaj, per eżempju, dak il ta' testijiet, f'Malta jisiru. Għanna, l-laki għanna, għanna tipo facilities ta' tajbin, għanna pet scanning li għati level liħor ta' dettal. Għalli ma raġuni tibatu n-nis biex jgħamlu da tibta testijiet. Xi dipendi, per esempio, f'cognitive disorders, jgħinna fxaħat jgħandi 58, bħabdit n-depression da għadarba fħajti. Għatma mħumx spiega bli ċirkustanzi, da jgħab li t-skrini għal xi problemi ta' kognition, ma mħumx jgħattaba ċaġa fi bidunat. Fili d-dajja għan t-tifem f-eġeja, xaħat early 60s, prezentat hallucinations la għadarba f

الثيرابي يا يحتاج طيب تعمل تريتمنت بلان لي موش ميديشينا بس سوا وتحليتها تحليتها تتارى لي كل ما ام الفيه تعمل ام ايفيدنسا الفيت تعمل عندك تسا تسا بورت يا لازلتياك يمكن على شهاجه تسا تسبيكا الفين عملت ريكومندايت داخل ريكومندايت مش راندم لفاري تتوزا الفيانسا تتوزا كلش بيش تعمل شغلك سوا اه. kem, kem il-darba jo kem i-komuni il, il, -il, -il, il medicina tkun dik zbaljata? Iktar mill-li ma tkunx lazla tajba. Tiba għall uh, argument uh, kunx għal ar prezentab sintomi ta' kondizjoni, u bat underlying kuna kondizjoni uħra għall-għura ma tal-qoċ li zon, per-exempju. U kultant jikollok mbagħad il-rispons. U dik il-ħaġa għalfej tiġri. Tiġri id-dejta ma tkunx imġabrezza u minnat il-familja u minnat il-persuna. Tkun għada forsi kmin u fi kondizjoni, tkun għada ma manifestax ruħa. Per eżempju, tal-argument għandu vaskular demenzja jow problem ta' ċirkulazzjoni fil-moħ, u prezentab depression. U tibda tara li muxet t-respondi għat-treatment, u t iktar xeni jġri. Per l analizi li s sewa ħafna. Bot għandek i l-ohra li ktar komuni li kontant il-medicina ma taqbilx ma persuna li l-effetti rħsina jgħalbu l-effetti tajbin. U ma kittu għat t-tens. jgħad delikata iktar minn medicini uħrajn, immaġna, peress li jgħad taffet għal moħ u kif jgħad t-perċepix id-dinja. Tittkun ġudisġi sħafna, fil-sens, again jgħja ta' psychofarmakologi għemmek, li tkun inti sħafna f'dak li jt-tamel u kif t-istenna respons li jkun. Għagħen. Għien, speċa il-mot li l-inġesti għajien, ma nafxek ħati għorġi għamel, u għalli meta nibda xe tibta terapija, jgħu naf li jisman bħi mot n tejjeb kif n-perċu bħi dinja u jow n-ġi għandika t etc., etc., Nikteb ħafna. Nibda nikteb kuljum, kull-jum. Nibda nikteb l esperjenza għaj kull-jum, un forsi fl ħarta tal-ġima, naqra kollu, xuna għaj kemx, neqja kemx izvilup. Ma nafxek inti fl esperjenza għandek xi metodu li jistajjen il-dak li kun biex jifem il-terapija li għetjiħu, jihu, jek ixtejnu, jek għandux jek għandu xbżon jirġaj jimur kellem l-tabib tijaw. Għandek, ovvijament, l-awareness ta' self, li n-tifikin tibda ta' għara li għana n-diskutu, Bżempi n-nidu d treatment għati jihdu biex n-dirtsaw dan il-sintomu. Għalli dak li kun kun aware u jankal feedback jistaj preparaħ b-mod li għamil sens għal U għandek Objective Measures, tista tagħmel questionnaires biex tara il-respons kif ikun. Pżempju, l Mount Carmel, għanna servizz innovattiv innovativ ta' TMS, fejn ħna waqt it-trattament għu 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 ta' trattament fl għu session, fl għu session u fl-aħħar, inkejlu response għad-depression Ix n'iġri. Għax kultant il-memoria s-sessi tra d l-argument kelli responsaj jpa treatment un bat u għassi ċur kelli relaps. U nejt xejma, jahdem xejma, jahdem u kien U xintħaris li l data data ma d-dakiz minn kienem respons, konta ħjar, ma nti kollo kubata ċertu bajis tra l-memoria, ma tkun depressed. L-tejtu, b-verta, u ma ma kienieċ. U data

biex għal għasab li jisirna li nitkelmu għafni ktar fuq il-mental health u kemmu tajjeb li tiftaħ għalbek u għek. Ma fil-verita naħseb fil-momenti fej kont l-aktar muġuħ kont nħoswis u smist hija li naqsama. Għalek forse t-interesani dan il-topik tal-intimita fil-verita għax naħseb kont nkun kapaxi għafna li publikament nġesti relazzjonijiet ma nis li għandibżon nġesti u fil- ma tmaħt tkun pisu, ma tkun tkun la fuq il-nis li taħdem maħħom, la fuq il-familja, ma dak il-bnidem li meta tqajt maħl għajt il-ħin kollu t you go on kind of, but it's tiring. It's tiring, u li għanda counterintuitive, li jista jkun, mis sintomi iktar delikati u li traduk ta' depression. Għax, mentinu, depression, bnidem, il-core symptoms,

għax jekk hija xi ħaġa li hemm element bioloġiku fija, allura dik nistgħu nindirizzawha u taf int mezzi farmakoloġiċi u int tħossok aħjar u ma jkun inbidel xejn minn barra. Allura hija totalment il-processing tagħna, il-perception tagħna ta' sitwazzjoni. Int fil-mument li tlift il-kreattività li tlift id-drive biex tadatta, id-drive ta' problem solving, sa' tista' tkun u koll biex mux għetnejdu li

Minant il maypole E momenti, fejnti ovvjament, tinduna ti tħossok iktar feriċi, speċa jiexi xaħġa, u f'daqqa wahda l-ġurnata tijak tmur mur minn lejla l-nar. U kon emma f'fariet il-liġi li smajt, per eżempju, li kif smajtom, u xsib u mallew ewwel applikajtom, bidlet li l-perspettiva ta' d-dinja, wahda minnom hija. Don't try to be less anxious, try <tries> to be more brave. Kif smajta din il-... ċa, kont niprofa, nġestisċe l-ansjeta, nġestisċe l-ansjeta. U jekunna inqasna, siw, kunna inqasna, kunna meta un baddejt, nimxilaj il-problema, aggressivament nimxilaj il-problema, anka jekna, sepp li li mandiċ s saħħa biex namela, minn ximkien nuħu dak il-pass, namel dik il-telefonata, nikteb dik l-litra, najt dik il-ħagġa, n-kellem il-dal-ħabib najdu s-man bro, nabżon it fuq din. U bat naraw kif ħatmur. Minn inti bajpassi għajt l-verz lens Eħ, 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 Is-solvi l-levers lens, u t-raġuna li ma t-istax, għax t-tibsaħħita. Għallura, n ħana saħxur xorta għal-għodir-read, għalli bekk għattivajt jajt netwerk soħra fil-moħ li u miktar adaptive functioning u ta' u stessi t fuq il-għak. So, jisa għandek l-għura behavioral component fija. Li behaviorism, ti' bħalma ta' nejdu, deken xienza ta' psikologi li inti tru l-behavior tijak għadbidda l-istat mentalitijak. Fħans l-attivita' l-sports, social interactions. Mux li nirra, nir, nirraġuna iħin kollu mal-ansjeta. Ma kultant territ naċċetta l-ansjeta d-emmek. Ma kifettejt inti. Xorta nasal għall li qed un sens ta' purpose, sens ta' direzzjoni, ħalli dik l-eversiv lens nitfija mod ieħor. U li kont sippu utli li u ma nafx miex preskrizzjoni għal min jgħal, jagħla sewa. Ma kont pereżempju l-opportunità għal jekk per ja qegħdin u għedin jgħek, mwen fit t t t per biex tiġifti għak. Eżat, eżat, jow jek għedin park, per eżempju, bifatin hop ħafna l-akwa parks. Sawa, ġviri, ġili, sajna għandizaw xitfall, jina l-axħar u jek l alam fuq l-slides tal aqua park, specialment daw skoprejt, skoprejt daw l-akwa parks, fejn t-tmur, mux semċment t per eżempju, bħalmem l-splexen fan. Le, t u fl-axħar emrampa jek u jisbaraw, jow per eżempju, kena wahda vera kul. Isek ċaqa,

Waqt li l dawla farijiet naħseb, li li ċerġu għax bħalissa dej minn periodu piuttost stressanti f-ħajdi. waraw, jomur nikrinġetski. Nġi mjaki. Nini ful kelmon. Zul vini jek ġewwa baja bram ġewa għawdex l jen ġobniet laħmijiet imbejet kifu kol mill-whiskies favoriti tijaj il-ġeriko tal-Los Distillery idħol www.viniacaprici.com Kellimna fuq il-biological component tul, tul, tul tyak, fu, l fajt li jistaw jiġru tul tull-esistenza tijak u essenzialment kellimna ħafna fuq l-esperienza ta' l-individu. Issa, l-individu ovvijament jieġ f-kontest, f-kontest ta' komunita. So. Eh, Nishtiqna nara jek e, inti xtara ċertu triggers eh, li jettisiru iktar -e prevalenti forsi fil-komunità li qed waslu biex l-individwu mbagħad jesperjenza aktar sofferenza. Pżempju, l-evidenza tul na b'mod ċar, meta transition ta' soċieta minn waħda suburban għal waħda aktar urbanizzata, iktar dens, kważi sejjer li inner city. Hemmhekk ir-rati hemm studji żbieħ ħafna saru f'Londra fis-70s, ir-rati ta' psikozi. Sa psikozi forsi كوازي quase... وحده yeah. ال... من ال اف تي اس تريمتا ديستريس وتهو يا ام وبطافيلوجي اما في تو دوت ماشاير اللي اختر عندك السوت شتايتو ما دان سكتر باكيات تاع الجدي تاع ريزورسيه امك ال سترين هاي الزت خفنا وبطفي انت تدخل على رجوعنا كيف بدنا لولف ان ريليتي سي قال لك دي سترين ما مالت ديتني شو بعد هذا انا I mean mm -hmm. في لخاير yeah. 10 15 اييرز rajna bidliet li forsi s toħra jaff jafstennajna li siru fuq 40-50 sena. Allura jemdak dak t-istrejn. Met inti għandek, per esempio, kosto, b'daqqa wahda, tkun għadem minn ekonomiku tajjeb. Yeah. tibda tara l spending power tijak jett tonqos. Yeah. Mandek l-astant rizorsi kif kellek. E, U għal għalment li jett tara da? Nisa Ma meta jġu għandek, f'dal konfessjonarju u maġinari għandif Mm fil-pajis li għet jara l-ikbar GDP, l-ikbar kabbir ta' GDP fl-Europa, in-nies għet jħossu, xorta tħossu il-pis ta' kemmi għolli għal-ħajja, u għall-antja ta' s Semmi dil-ġemma stess, semmi għu differenti, minn għosma ta' ħajja differenti, l-inti kif kollok, għandek għerfors li għafni nikbar. U għem kompetizjoni għal pagi, fis sens li għaw minnu l-est li jahdem għal inqas flus. Għaw minnu l-est li għanka fejn jiex jaqsam ħafna njess, għallura il-kost of renting taħħum għajkun inqas. Inti t spicħa t-kompeti, probably b'mu għatan ferra, xek inti t-pretendi ċertu standard of living, jgħu zvilupparċi ċertu skills, un bat jħor u d u l-ingl għamlu l-istess affarijiet għal-inqas flus. Għallura uh, għabda għabda għanti ma' d l-akil. You feel cheated. Bargaining power li kellek għabel. Tejtu uh, għarajt il-fina ma' kellem bil-Malti. Ma' d-dix. Klienti jridu xa' t-kellem bil-Malti. Għab l-isptar. U uh, n-nisa t-iġu għandek u uh. jaddu l-ek li d-dini għab problema? Jgħidkun problema. Għax. daqqa wahda mandom xisu, jgħinna fek mortin fitt-teċol, jgħaf flok battu t-kellet offerti jista jaff t-nindum xar Nħu għal bżonni t probabli t-istat t offerti di kunu ħafna t-hu jew jow. L-istrejn jtjenħas, fuq livell individuali għal-ċertinis, l-istrejn jtjenħas. Dik jad emmek. U dik jgħar l-għata ħafna, anka ma mental distress u f-studies li rrewan ka iktar firġil ka fil li t-wassal un riskju ta xsibi ta estremi fili dadak wa fattur iħor un il-fattur li semejna tal l-kompetizjoni għal-rizorsi pubbliċi fejn ta finti t l-istess toro, l-istess ġonna, l-istess jastabarra ma ħafnik nies, nis emmek il cognitive load u ħafnik bar, memx li dik tranquillita, t-tittfak ta' referit, biex ta' mill li s-sotu kun rutina ħafna. Fida kollu jibda jibpakke, jibda jabbi fuq l-individu. Iġviri, kħu kollu nsaqsik, mistoqsija diretta, għetta' razida? Taxiex. Fnis li huma perturbati mill-għada finanzjarja tagħhom? Iva. Li għalija jastramba anomala, għanomala. Meta nisimaw kemmetnik nikbru ekonomikament. U ovvijament, u għet il-tistaqsi. Nidur ċar, da minn ċorta maħnix din f-xistat. Maħnix f-tillad dinja, u għed fuq Għanna fil-verta maħna prezzawx. Fil-verta kem għanna rizorsi uġitu kol, li għandek għadċess għal servizzi ta' saħħa li maħazim il-public pairs. Jaxħaġa sabiħa menzi, għas-pajizi uħrajn għbar ma' l-istess Fej għanna ħafna fejt l-ma' t-tajbina, jiftemu. Mman di li ġirja, għdaj t-tidraf standard. Sawa. U dak li standard sir normali għalik. Fil-moment li xater s-għatik kalura, għallu volja għadek tajab ħafna xorta, komparat ma' postijiet uħra, jenti dik xorta għat fħedġak, bata kem ġertu vulnerabilitiet uħra. Ija partim mill mot li il-moħ tal-bniedem u għam il dejjem li jasal sadin il quċċata u mbagħad mal-ewwel ħares lejn il-muntanja l-oħra. U jgħid, eh, naħseb issa għatla dik il-muntanja. Get ta' affaxxinani, pżempju tara learnings tal-banek. U tarra l U qatmu biżejjed. U niltaqa' ma nistaħnu fil-banek u l-pressure li jħossum u cost cutting minna u ċeknu teams u nżidu produttività. tipo Ta' me liħta minnaw. Għatmu bizzejet. Tirtiktar, tirtiktar. Ija malattija liħk. Daxsebina, ma' ija xaħġa liħta saħħab. Tejna dejjem kunu preparati għal-ċellinġi ġodda l Għaxin ti matkun xaf xħajġi sanat senten t top of your game. Minnħal-ħura bħat jakħat uħada f estrem għat t spicċa t

Għallura, mekk xa t mis-smeċ li matanċi għahelti. Ma' naċa kuxet kun nostalġiku, romantiku, minajr ebda bżonju u ħtijġa. Ma' jnan li janka meta nara la fajt li nikun smaw, jek per eżempju li l-karozzi kif konna li bittir illi da tam tal-gwerra, men, da, da, jek, na, jek naħbat ġoħajt, għal-ħajt, l-istess għal-ħwejjeċ, fissess għabel l-ħwejjeċ konna konti xtri forsi darbtej fissena, sajf u għaxċetwa, illum il-ġurnata بال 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 بالويبسايت اللي يبروف دودال هوايج غيرهاش، كوزي سبا... ال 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 عنق الهوايج صارت راجلية. disposable. disposable على الآخر، في أفايت اللي احنا كنا نحسبو مش تالي هنلبسهم ين تالي اسمع، خو فيزار نوفلي ادو ما يدخلش ازا من في داك التيشيرت <applause> وهيدر ازو لبس لبسه. اما داك ام. افتكر <applause> ينكال اللي كالي... ينكالي ش... ال. il-raġel tal-kuġina tommi kellu tifel, kellu hoħ iżar minnu, il-raġel tal-kuġina Tommi. Sewa, kellu hoħ li kien iżar minnu, li da kellu xorti illi il-ġenituri tijaw kienu kellom xaħġa tal-flus, u għallura kienu jxrulu l-papoċ tal-Nike, l-papoċ tal-Puma, u t t t tal-Puma li t li t missiri t għatma kienu joħolmu. U jila kon nistenna biex darba fis sena jasal il-garbage bag id-dar tijaj biex nijhu l-papoċċi antiki ta' dal-raġa, ta' dal-ġuvni, t-t-shirts antiki ta' dal-ġuvni biex ikolli għaffariet li huma ta' d-dita. Illum il-ġurnata, l-affariet huma efemerali, jġu fidejku jitilu, jġu fidejku jitilu, u jisu dinija l-ment tijaj għal-kapitalizmu, pro ħafna l-kapitalizmu, l kunċetta ta' kapitalizmu free market, naqbel ħafna minnu, imma me tħambat t-ossessjona bħalma ma kontetta li, it's never enough, le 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 le, punt fej, it's enough, kollox xie stajkun li ta' bizzejtu taħar u, sajwa biex nitkelmu analogikament, u din naħseb hija problema li minħamba li mawx skarsita, l-affariet jibdaw jitilfu kollox, kollox jibdaw jitla fil-valur. Għax inti t-tiri għat-tjunz, jissa. U fil-normatija jina xorta mbaħt għanħos forse għed t-tweja eżistenzjali, jow għallora jisak dejjan tri t-tiki xaħġa li t-tiki sens ta' purpose li t-tiki xaħġa iktar. Sejħu għana saħħab mut-ħelti. Jow nkella għamur għal mod isu konsumist, għaxin t-lewa semmet gdp kemmu d-dana jipuxi għal-GDP il-konsum. Aħna serna drivers tal-konsumption t-dana u kol jipuxi għafna il-GDP għaparti għaffariet u għarra. Xeri, dak il-modell ekonomiku soċjali, jgħamem kellan dak modelli modell fejn għanatu valur ta' vera il-dak li għanna, quality of life il-dak li għanna, Fossi società kuna aktar slow paced, unna slow cooking. U ċertu ċertunis mux ħagħallu daqstand flus, daqskim tiqallu bħal-istaġertu. Pero għana s-sibina l leverage person, probi dħagħu bħadakujat ħagħu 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 death versus novelty. Vrindi, inti t ħek, moħok it versus. Uma kolla parti, uma kolla juħol u, uma element essenziali tal-esperienza. Mekina ħan xiftja dak t-element wis lejn novelty, minna minn esperienza d-dept tijaw. Allura ħan spicċa tkun. Pat tarafi t-fall, t maġġet labu fiħ bieħ ġurnata, pum, tal-u għal

Tremendament zbieħ. Pero kif toħloq dak l-ekwilibrium bej li tuħu għos bla farid ġodda u fl-istess ħin tħos kemmu ma fil-kemandom profondita. Izzat. Li you stay with it. il gaming għafir seb saħtu. A social media għafir seb saħtu. A għafna novelti ħin kollu. Ja. U fl-istess ħin l-esperienza. Jgħin kollu tib-emmek jgħin nafek l-oba jinkollu z-zommu għġu fija, d-djemetik xaħġa, dan li t-tġi esperienza immersiva ħafna. U l-ħajatana t tkun n-użaw il model, mod tajjeb għal l-ħajatana, li daħal l-elementan novilti fl-esperienza ta' kull-jum. Ma' jestax n-għoddin għu frutina, għu il għu fil-ħodu, mort il-xol,

probably xan jt element importanti ħafna. Di xiftja l-ekonomija b sabiħ, għal-numri għibar, pero l-esperienza tal-individu għat narawa li għat kun xot ta' bat. Jisgħu għat n-tidfu dak istenza purpose ħajja l-element l li għamilt inti minn kif għarras fuċek, li din ekonomija ta' konsum. Naħseb inħoss intuitivament li duetevament leanna de la konsumerizmu consumption for consumption sake basically yeah. E yeah. Yeah, um, yeah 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 also ache ache tdrf zfuozal punt li su weitrum konsum blaxep yeah jo da find ich yeah. die etoros nit da etoros nit allora kann ich trir yeah. Għamilte tajn fħajt, għamil dajru. li liżidij. Mendi xħi mank li. Faj, profit. Ma di riflessjoni li għanif s-stess, li tri t-umbat id-dakħal fija sens taħdef, t-fdaf dak li għattamil. Spol, xunu punt li ta' kumula ħafna fħajt, t-umbat mandħaxi ħin biex għawdijom. Ja. T-tijħu, rifiri. Ja, ja, ja. Xħin għall-argumentu għakomodet fenomenali. Ta' vint kun għamin kun money rich, time poor. Tipo, tant sandek mux t tlaħħa. L-imbat dak li ħedim tal-jieħ, mux diħ. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma enu l-klienti taħħom sabiex jitilaw fil uċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti għed fittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwallunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media xaħġa ġoħra li nassumi u nbassar illi jista' jkun qed taffetwa l saha mentali tal-bħala Maltin u hija marbuta ma' dak li kontet tajt inti dan l rapidu ta Huwa li qisu fuq il-valuri mhux naqblu. Ġifieri li u naħseb li ġeja mill fat li qabel kellek il-Knisja li b-difetti u n u l-ipokrizija. Kien hemm framework morali. Kien hemm tal-inqas idejal, kważi konna naqblu li l ma jintlaħax ta' imma. Dik li stilla, l-emmek r luqat li l-orizzont ma ta' sarġ sabieħ ma ta' sarġ semmek, imma l-emmek r Issa dik bejax id dajfet ħafna l-knisja. U bejna sepax għaw panoplija, penopli ta' ideologi li jgħet jġru ma' l-internet. Il-knisja tal l-individu. L-individu sar knisja. Ok, l-individu sar knisja. L-individu sar il-ċentru, l-ċentru, umanistika u koll. Mwissu, nabaj, ċeddejna, jgħu l-autorita minn figura u għal l-individu, naħfri kħi

il-perception jew valur ta' l-identità individwali ta' persuna. U s-seq titla' imbagħad is-sens ta' responsabilità lejn awtorità ola, hemm jew lejn soċjetà jew nista' madwarek. Isu xift ta' power minn mill-kollettiv jew minn dak li huwa għal dak li individuali. individwali. Firi probabbli hemmhekk isu trid i xift fil-framework morali. لمل الكنيسة يعني اللي كلا داك الوضع ساك باورفل إسا هو الانديفيدو اللي فيها تايبتيا واش مشاكل كي صاروا فايتلو ما مش تايبين برو بس تاسعين أجان الـ إيا إنيوينز إي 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 yeah, إنيوينز إي داكا yeah, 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 yeah. اللي طيب ألريت يكي نحنا زلان عمليا كلو ش شايف السرسة ينفلح داك الـ responsable دا. ين إن كنالا نفلح إلفات اللي ممش value structure li jisu kollat naqblu fuq. U li jisu jistaj informa għana ta' kif għanċi buruħna ma' xorxin. Xtibta' ta' għalli fuq il-saha mentali tal popolazzjoni Nifilħu għalli di responsabilta? Nifilħu li aħna nkun l-individu. Il-raja ta' la stess. l-għazzi ta' menem tiġi. Tant na' bifuqi sens ta' responsabilta' personali. Tant kollu xua f'idejja.

u jifjorixi u jibni xajja ħafna u tamma ħafna sens. Għandek individu għahra li dik tibda tiġi naqra game ta' attrition, tibda ti kol minnek, tibda ti jik għax ta' fin il-fossi il-bżon jew il-kapċajid biex dik il-responsabilita' kolla fuqi. Semmejt il-kontroll li hija li fajti meta biddil dik il-perspettiva, imma jibbiddil ta' al kontra ta' dak li għadek kif is sugġerijt inti, li hemm kemm punt fejn li kull ma jiġri fħajti huwa ir-responsabilità tiegħi kollox. Sewwa ġbri anke jkun qed face value il-falliment ta' xi ħadd mod xi sekwenza eh, ta' deċiżjonijiet u spiċċajt dik is-sitwazzjoni. Meta għamilt dik il-bidla għal biċċa l-kbira, l-anzjeta tiegħi tibet ħafna. Ħafna x'bdejt inħoss sens ta' aġenzija kbira li jiena dejjem f'kull sitwazzjoni f'kull ċirkostanza għandi il-potenzjal li naġixxi ma nafx xinu ma l-ħsibijiet fuq ekk. Imma bat li jġri uwa li niġi fid disituazzjoni li jgħet bħalessa prezentament bil-edha u d fejn hosli, imma' ma t-namel kollox, kollox t-namel tajjeb, għalfej xorta għet kolli riżultati li mux bieġbuni. Għaxa kien, kif għet t ta' nuance, fi sens ta' ġensija jgħa fundamentalment importanti. Bakutan ħajqa l-offert li huma beyond, jgħibar mill kontrol ta' Allura fejja jemmek bat f-soċita għaktar religjuza għata tibbija li għalli fidejn għalla, għalla u għalli fidej providenza, and it works out. Firi għax bximot nitalmu kif firi f-titwis minna għandi xej sens ta' agenzija kollu xorta għattijħor dik ovvjament jgħakera għax fejn jinufda mitluf ma' s-sanamen xej

U di nħallu post fajitna għal-dak u kajotiku, għal-dak li u għassurd, nħak n-nerġaw li staw jidru. U bata vjen nitsibu soluzjoni b-mot iħor, jow b-mot spirituali, jow filosofiku. Ma t-tħalli dak li spazju, memx assolutizmu. Inta, dik għek xie filosofik l-underpinning li bieħat eħx ħajtek? Naxseb li t-nkellem fuq. l- u għaformat minn xie għaffariet li rajt? Di t tħaw li samina fil il-filosofija eżistenzjali, għenitni ħafna f'dal-element li ta' eżempju dis r il-realtà di abżerd. l-ezistenza, mux necessarjament għandu fej għamil sens, li għemċertu għassurdita' f'dal-iġri li għandu. si pa' assurd fl-ezistenza? Kollox. Għalfi għandu nkun. Fair, fair. Għalfi għandu nkun għawa.

namla jek jirridu kulli. Tara dak il-kobor kollu. U tara għana din dittikka zaħira ġo da l-uf minnom juhu l-astronomija. U tibda tġi um li biex tara kemem dimensjoni t-enormi, kemem fferit kibar L-sens ta' spazju forsi għalina l-malta ta' fetwek, tara tantaxaħna taħna zaħir li mannix kważi sens ta' ftuħ fosħ li fil li il-bahar, ma' mbat il-bahar iġi su pjan viħet, jisu iġi ammont maluq xorta. Ma' xin tibda t-konsidra sens ta' spazju, sens ta' da' kollu li determina l-esistenza ta' għana. Tibda t-ċkien, tibda t-ejt għadni king, għadni għandi għalfejn kun. Ma' mid-drajfa li għalit kun king. Għalli għadjem dik iġli daħelwa

il-solari tal-ħsib tiegħek biex u tasal fil-basement, tasal f'dal punt tas-sort ta' isma' jien għalfejn ġejtaw, għalfejn ma ġejx binnaf pjanta, għalfejn ma ġejx kattus il-Messiku, għalfej jiena ġon, dil-kuxenza li għan ġon għandhom u missier, għalfejn għandi daw l-organi, għalfejn għandi daw ħaxħarti swama, mux disa, għalfejn ma ġejx disa, għalfejn ma ġejx disa, għalfejn ma ġejx li huma leġittimi fil-verita, huma mistoqsijiet leġittimi, illi waslu biex tajt, biex biex شن في الاخت اكو اشتبه هو is this one dream <laughs> what is it sawa um متى تسالف ذاك في ذاك الليفل هم بايت لفاريت يبداو يجونا اراء ينألو هم يبداو ينالوا وحده من مالو هراجه the glue of certainty that keeps everything together social constructs but then also behavior right U għemmek nibda ninkwieta jen, u eh, għalek manħobx man naqra farieta esistenziali, moħk jibda jitlaq f'dak id-direzzjoni. Ta' eh, la darba da' kollu għasur, la darba at surface level dajder li memxej li huwa kozmiku veru li jena skur distan. Ma' jessax nifmuħ. Eżax, ma' maħxej li għandi evidenza li. Ma' maħna zaħir, għizbiċi kollu. Eżax, dik għal computation uħra f'dil-bicċa. Sirba għaftek. Sintendi, imman bat il-mistoqsija tijajja, għalfej għand nġikru għisew. U xin għisew? Min ħajd xie, jien ħajd Għax, għagħen, moħna zaħir għis biex probi jifem da kollu. Allura, għasem ċertu fessit tal-ezistenza, di na ma għedġax. Where does that moral drive عشان come عشان from? Probably, bieċa minna tiġi reflessjoni interna. Pa ma jemma l-emotion il-pain fi għan Mandiċ għal-ferni għawza emotional pain fik. Eħ, u t-pobuċa t-n-wedġak għall-lejna l-izgura l t It's a vested interest. with a projection of interest, fi sens uh, l-emotional pain, għal-fak, jħagġa kera. jara Mgħal-lejna għal-ferni għandhi n-wedġak, għal-ferni għandhi n-nokħluq li sens ta' brispet u man li xuxin. I mean

بلا ديريكسيون تاع شي واش غتكون مثلو فيهم كلو بيرو ما تتريش اللي ما تزامنا شي ما تخسب شي ما تدسكوتي شي و تعيش بموت سوبر فيتش هذا في الكابينة تاع اللي عندك انتي الناس يجو يستقسوك فوق دولة فريد يقعدوا المال يقدر الكونفرسيوني شو اللي مش ترابيستا ما مش <applause> بسيكو ترابية ما نجو نعدو لك اسمها għetan hosni għek, għetan ma nafxek. Ma fjem biex li dal-level ma ta' għetan mux għal-ħafna jisma jirretax ma l-esperienza ta' kull-jum, b'mod ta' sejk. Jisu l-esperienza ta' kull-jum tkunna iktar fuq level, iktar functioning iktar behavior, iktar fuq processar ta' emozjonijiet, ta' cognitions, ta' so ma t-mux da' sejk neċessarjament. Titkun għax fl ħamil dan għu għaxol ir-tkun hemm outcome. U l-outcome li tkun li kwetha ta' ħajta dik il-persuna tmur għal aħjar. Sa jekk dat tip ta' notion taħsib ħajja mill sens għall-persuna ħatejnu mużawa. Però ħafna drabi huma affarijiet iktar per function li jinħad id-dilja ma' kif ħanem da d ta' ansjeta, kif ħanem ġew di paranoja di mhix kif di l-addiction. U għaktar pratiku, għaktar hands-on, għaktar pratiku. u u għaktar probli għatati valur għall esperienza tal-persuna biex tħal l-għanijiet tħaxa. Mela, għaw għafna nisti segwu dal-podcast li għuma bejżaza ħadulti, dak il-pont interessanti sabiħ perikollus u li kollaw, jek naslu sadik għana għaddu minnu, Ina sebtu partikolarment diffiċli. Meta nħarx għana seb kelli dak li sejħ Peter Pan syndrome, naħseb. Fejn kod nirrifjuta li rritissaniħu, li d-dinja ma diċ l-orbita miħaj, xieġifiri. Illi sej kolli niħu ċertu level ta' responsabilta. Di sa' jena responsabli għal li jessaħi kollin n għal-ċertu social constructs, Uh, dawn għaffarit li, li jina reġettajt u li sibt diffiċ li ħafna naċċetta. Bat li darba ċettajtom, forse għax u koll il-kartu tijaj u f-sett bħal ma bdejt najlek l-ewel, bdejt najt le, kollu x-responsabilta tijaj, sewa. U la darba mill dak il-pass, aggressively move towards the problem, um, sibt illi uh, s-sert ħafna n-qasas ħafna ktar ċert minn n-nifsi, um, jowajna id-dok, mux ċert minn n-nifsi, konfidenti, Um, Ma nafx għandek xie osservazzjoniet fuq fu, fu dakil, dakil party haya, dak il-parti tal-ħajja, dik il tranzizjoni tal-ħajja tal-bnidem. Tal, tal Partikolament boys, ša, 70% boys, 30% girls, u l-għajja unisexual. Parti mill-sudi tijaj fi masters fil-gerontologi.

Right. Isu anka jeket nafalaq ta' brain sena, sittin sena, u għet nitlef ċertu physical abilities, ċertu cognitive sharpness. Ma jfessix li għakolla telfa. It's a becoming another part of myself, u għet ċan ċessa l ma kellix. Senti kħereċ mill-storm ta' teenagehood, fejnti ta' 15, 16, 17, il-moħħ minn transformations straordinarja. Da' u għad għandek għafna sajn pruning

diħel fazi fajtek fej nisa għandek s-saxħa, jkolla jrit, jek jiet maħna, minn għandek s-saxħa, għandek l-enerġija, għandek il rizorsi forsi mandek xaqsek stabilita finanzjarja, mandek xe kollu dik allura għandek l-enerġija, mandek il medzi. Right. U emma xatibda t-forma l t dak li forsi tritkun, jew tritkun, Yeah. Miex xun u lajf kostri għan u jienissa. Għadħu ġizenz fenomenalment għibar u diffiġli għalluħut. Għadħu għati għor b-mott automatiku u jidnafjaq bħacħertu karriera, jgħadħu l-linja ta' profesjoni, jgħadħu family business, jgħadħu u jimxu għemmek. Iffiri, u għaproċ jessan ta' becoming. Yeah. important n Fejn, f-sefdaq għata għedħu t identita' ġdida dik

l-affariet li t-ġuni muħe li tajt l li speċna inti t-kunet t-sib it riqtijak għak bħalma t-tajt inti u t-falli. Kważi ċert t falli ximkien t falli grandiżament, spettakolarment forsi, għanke ju għakun jafkurħat. U li bidera li minn dakiz minn law dan il-proċess ta' falliment u li dakizmin minn konna li l-axħar ta' d-dinja li mux sanfek minna għad, din u għalim għatmu s u minna

U kont li għalli dan sejkun ħajati definizjoni l-identitàj u falla. Għazbis ħarħi ġal-bom. Għamlet 6 xur depression. Għamlet 6 xur depression u xxent u marriċ noħroċ mid-dar u xinkollum pejab li smoke u marriċ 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 ħat u u marriċ noħraċ biex marriċ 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 l marriċ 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 bizmien iktar ma, ma, ma kbirt iktar bdejt naraf kem anka li, li falli kullħat u l-ħin kollu. U kem dak il-falliment huwa efemerali. U kem dak il-falliment nasib bħal li inti fil-break. Eh, u għal-opportunità, u għal il-krizi li minna tista tibda t-esplora u tara xiktar tista ta' għamil U dik xtaqt li tal għallim da' ktar ma' un ma' il-falliment kella tal ilek. għax Kiku ma' U ma' milġi da' kistru ġewa. Un-bat li ħajja t-tibqa U fdaqqa għada kellek jessi kum bat affert uħra l-tamil, bat indunajt l li għamil ta' li t-tuk dak il-sens ta' purpose fajtek. Kiku dik maġraġ kiku għatma kun t-ħatara dik l-esperienza. Ja. li z-zikke li n kollu biex nifima. nefema Għana għastet nifima, n li jisud dik sens ta' experiential learning li t-tallem l-esperienza stess. Jgħalik ta' mod powerful għax jisajġi xoħat t-torrefu jispegħaleg ta' kollu xintejġa. Hmm. Yeah. Tiħu tu għamma um, totalment differenti għumbatum. Yeah. Um, u nasab li. S-sudik li tamle kħarrifu għumbatum, na naħseb li m-mix fitħolli l-metawizzin fi għumbatum. Uh, naħseb li jena l-lum il-ġurnata tant mort fuq avventuri li għut minnom għalu vera tajib, tal ġiviri, mandiċi man, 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 man gordi yeah? għie, ma għut minnom għalu vera dezastruzi li nisbicċajt finanzjarja għamben bankrabt u għiliet u minn jaff xiktar. Pero, għadnaħi. Allora, li għarafij għan nefsi. Għadnaħi għadda k-tispirħa għafna nis. Għamniss li, jnnaf meta, saqqa meċli bħi bħibħtijal li għan iġi n Ta' Stram emm, A' għada stramba, għada nsiba ferra defiċ li nisma daw la farijiet, dwar bjena n-nifsi u dal-podcast u għada assurda. Imma li talimt mill-fall, li nara għara fi nifsi fil-falliment, u għali metan fallu u metan t-namlu daċħol li jett namlu, li huwa xol kreatif, inti t falli li xaħamiz jum Lina, lina na sepp uħet mill-iktar nis li naf li in the face of failure. <coughs> <coughs> Aha, eġġa, ok, malan. Ena raw għalfej, maġġa ċek, malan. Um, Wellez meta tan kunem nis li li ma fit-tim ti għaj u minni, dak il-falliment għal-jom jirreġistra bħala xaħġa ħafni ktar urġenti u kalamitu. Katastrofika. u nuhu għos li jisni naqra jisni nannu. Don't worry, my children, it's gonna be fine. We're all gonna survive at the end of this. Um, and we do, we, we, uh, we survive. <plains> to a certain degree, stoicism that is kind of beaten into you uh, is, is very helpful to, to get you back on your feet, to learn, to learn, get back on your feet, so on and, and, and so forth. fl mela khar da epictetus kien skiaf fl-am fruma fl-imperu roman Ma' kien nidem intelligenti ħafna per entertainment ta' ħafna u waħda missing stew kienet li report li kienet li mi jiex l-esperjenza fi annifisan importanti kif nipperċepi jiena Mm, mm, Dak il-distak bejn l-event u jien għamil

L-adaptibility ji l-strength ta' l-ħajja, ta' ħajja koll, fuq kull-level. Lalla, jgħam ta' id-nien fuq xiex naħseb. L-adaptibility, adaptibility jgħu naħseb naħseb l-adaptibility u għalli għbar talenta l-nida, fil-verjeta, għal-għu għal Mela, indis, nix t-t-nerġammur naqrafuq l-adolescenza dolli xħent, dak-dak-dak-la'

il-proliferazzjoni tal-pornografija li qabel inti biex naraw il-pornografija fi zminna, biex ta' il-pornografija ma' il kasetta tal-VHS u għasmu l-skola. Illum il-ġurnata jgħab ħafnik tal-accessibli, għallura l-impetus biex inti t fit-tax relazzjoni marġina li huwa in ukoll. kol. le? Kif kif t-kumpara? Kif t-kumpara? jenna f jow video jow d maċħat fuq livell purament ta' s sessuali ma' relazzjoni reali ma' persona, again, depth, u għal-font tal-esperienza, es ma' novelty tal Na, Da, da, bel U fil All right, għal għandek l-estremi, dejjem għandek minn għisbitra addict tal-pornografija. Perswas l-lum għaw ektar addict tal-porn. For sure. l Iva, imma probably ma t-istax t-kumpara. Thankfully, ma li t-istax t-kumpara u ma l-ohra. U l l-reazzjoni reali għal-persona li għja neurotypical. Mandiġ, ta' t-iħafni ktar valur l-ezistenza ta' persuna, l-immediate satisfaction li rajt stampa ġejt stimulat sessualment, għat s-sodisfazzjon, bħiħtu baseline. Ja. Jisu, emma ħafna ta' minnek. Of course, of course, leġri. U l-istess id-dinja virtuali, l-istess id-dinja online fi verita. Xanka, meta t-relata, jekwa l-argumenta il-ħajja reali ta' bejnietna one-to-one, human interactions, jew, iktar id-dinja online, f-sens ta' da naf dal um, dallop da jew online working jew networking. Isu l-interaction one-to-one ma person differenti, toħlo l-level ta' level esperienza totalment iktar profond, anka fuq level kimiku l u l-oxytocin, mm -hmm. il bonding hormone. Mm -hmm. I mean, dik toħħa ta' ħafni iktar, ma tanti jina ma t-tnetkelmu t-timbridge, t, you know, t <much> net, fuq screen ma tħuħx dik il fi dik il-connection. u għanka għallura għall-adulti jew zazax li għattitru fil-dinja ta' responsabiltajiet fil-dinja fejn idu jikampaw finanzjarjament mod independenti. ħajja t-sat kun għafni ta' rikka u sabiħa jikħajżu muda dik connections. Pero għamik ta' riskju fi għalem, fil-sens li jinti fil-ħajja ta' l-ħajja reali fejn għal-t-mur More files, and of course Italian chip sheep pickup line tan neck. That's why i prova more to I do. And now, most of the pick up line tan neck. Palisa. Did it hurt when you fell some bullshit like that? They call that This <laughs> might I. thought you boy I just found. I just found the password to every woman. At, no, not at all. Um, <laughs>

inti titmur ta' bitfajla per eżempju, jow li tmur u l-avventura ta' mela mux fuq il-PlayStation imma ta' mela fil-vera ħajja fej jekka titlef, ha' titlef affarijiet li huma li għandhom konsekwenza fuq l-aktar affarijiet. Ma' mkħi bat, jisra l-pozizjoni, ta' inti konsumatur f'di l-esperienza kolla, u kjem kun kreativ. Nis, per eżempju li jħobbu l-gaming. U għet jabba karriera, per game design, u jibnu għallura s ta' minn consumers saru creatives, saru ħadu ownership tal-esperienza u dijem xaġa ikbar minna, xaġa ħjar minna. Firri, jow xan uħu pozizjoni fħajtin dijem għan ik L-għafir li setup ta' ħajja, mal x-ammount ta' inkam fi xar, jekħammurna mellet minn sijat tijaj ta' kull-jum, u mbaħt dak il-disposable inkam jena ħan biex zaħbi xieħin l nik naffarijiet. Dik pozizjoni. Jinkella pozizjoni uħreja li jina nħu rwol għol kreatif, fi xortan ħadabit minn si imma Ma bħad bid-blinkam ti jaj jitt nuklu għaxa ħagġa, sajt, għan għabit maħu sajt, t-issir tajjeb f'tak li tamil u t-esplora u t-tallem, jekku gaming gaming għu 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 passiva fejn għu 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 dejjem tuni, tuni, ituni. Jisu dak sens ta' I'm being cared for. Allura nisbitra nistenna li nisħajħdu xsibi. Jon kella, issa għasad biex tikber, u metħan ikber, għanżom l-istess pozizjoni ta' consumer, allura għanżom l-istess inkam għanu. Jon kella, għanu xlu, għanu maffajt ġodda, għanu maffajt li nistenna maħjar. Bidda dik il-shift ta' mentalita. Yes, yes, yes xaħġa li that you're used by others li l-kapitalist għan li duwek ta' jew ġenni jaw jinkorraġini nix huwex disposable u jinkorraġini nix karotza waruħra jom kalla dik nasta namela kol mot limitat tim mawda kunta kreativ u jina għalek tal-preferenza tijaj jew għas suqhiles għax dik li inti u tajt isma, għan prova nkun imprenditoriali u jina, per eżempju, jina, għabel kont nkonsma l-podcast, mux ovvija, bħi kont nkonsma l-media, kont ma konnukonsma minna fissatera, un bat għamil kaxxaturi, konni konsma il-Savjano, un bat konna dawk il-videos fuq l-Avjan Maqs, tip tibda konsumatur, un bat ikollok dik il-vena imprenditoriali, u dik il-vena kreativa, provajen di, ma, jina dajem insomma najt li jina għamil il-tip ta' media li n-iġti ma jien. Allora, forse dakwi għad transition li edal tħud responsabli ed tħud fejn ta' sens ta' purpose fejn t-tilħak iktar il li s-sir il-persuna li għandek potenzjal tkun. Għabel man komplin iġtini l-ingrazzja L-ħbib tana li jagħmlu dan il-podcast possibli, dawnu maħbib tana tal-Browns, tal-Vinja, Capricci, grazzi l-ISS, safex Media, Business Labs, inselli maħbib tana tal kutriko wellbees.mt, 996645 u għan n-numru ta' Derek u jgħak mal ixtiq ġurnata t-iqtiqo l-ħobs, ma t-ħossokx bloated, t-ibqa xarp, ovjament, l addubju s għat ta' tomijiet differenti vera tajbin, sandra sandraj tomatos, ta' zebbu, l plain ta' ħafna. Għalda' sant, il il-mebol u grazzi u koll il-bibtana tal-garmin li u koll biex tkun seksi, għax l-atletċi t għak ta' li ta' monitoraċ u il-garmin jiprofdi propjeda apparti li jiprofdi u koll Għarroġi super faħa. Mela, ta' koċ minnaħti għaj, patreon.com forward slash John Malia, nfakkar il-podcast joħroġ narta ħamis għal-piet għal-publiku u narta ġima, uh, Suzanne, narta ħat, narta ħat għal-Patreons. Għaran komplu jien u kind the, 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 the only thing I'm kind of curious about is ux adin, um, fe partikolari għan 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 epoka partikolari

l il huwa, jekkux għedin, fej epoka partikolari, fej traġit tal-bniedem, fej property prices are fairly high, l-għor nisma ħafna zaħzaħ li jajdu li jisma impossible for me to start a life. Unbatem ħafna il-fenomenu tal-pornografija li kifet najdu. Tibbanalizza il relazzjoni Ezzat, li inti speċa you can find a certain very novel... Jo, fosse tit bħdħt il ma nispeħaj li fuq l-expectations ta' li tarif il-pornografi. Ezzat, un-bata għandek l-expectations li tik il-media soċjali, il-ġviri il-media soċiali li turik daw d-dinjiet ta' nies li jtjeċu bil-ġolli għal u l-Lomburgi u jtjeċu din ħajja fantastika u fil-Monaco u fil-Dubai. U bata għandek il-fakulta li jinti taħrab li inti tista' tintafa fuq il-medja soċjali jgħidu doom scrolling per eżempju, li inti tagħmel tagħmel satej għaddej ġrina kelli din il-problema, ġrina fil-bidu meta meta kelli social media, anke probabbli minħabba minħabba il-temperament ta' li għandi, ġiri ġiri kon ngħid, madonna, għaddew satej, għaddew satej, u mbagħad ħossob qar tamel ħames minuti taħseb kemm ħaġa ħażina u trid tieqaf tħossok ħażin irġa' tibda doom scrolling. U taħli taħli xi nofs Allora il most il mistoq ja meta tħares flasjem ta' kollox. Meta inti tajt li inti taċċetta li sa inti ħasir adult responsabbli u forsi tibda tajt ħan ibni familja nidħol għal ċertu intrigu bil-proprjetà u bit-tfal u dawn l-affarijiet. Versus kemm diffiċli biex tibda bil-proprjetà l-expectations min jaf x'inhu mal l-expectations ta' ditfajla tagħmel ġurnata fuq l-Instagram u mbagħad tara li li żaqqi barra li ma narax forsi għandi għandha dawn l-aspettattivi kollha u mbagħad ħa li li jarwin. U mbagħad u hija fakit ħammur nara pornografija għal tajjeb, is-sustanzi naħseb saru iktar aċċessibbli milli qatt kienu. Allura jisak għandek daw il-counter forces be it's really hard to become an adult. Sabiħ li tibqa' Peter Pen. U fl-istess ħin għandek in-naħa l-oħra ta' fejn taħrab taf kif? U ma nafx jekkux, eh, ma nafx jekkux għed eh, bximot ta' fetwa il-mur kif għed jizvilupa l-moħ ta' zazuħ, plas li da' d daw da' u kallom il-Covid. U kol, ġeda' għamlu sentej għanna ġewa flok flok. Ja, għaw għannek jgħamlu l-pick-up lines kif għatna għannek. You know? So, nisibna għannu maġġa. Xej, xej muġdijt taħt il-dawta ċemx. Bet Iħtjienu f-maħki, kont rajt koċum kim maħxie kux vera, u l-jambu kien daħidni. Li f-fismin, minna għal-Babilonia kienet, n-sabbu x-skript bil form U kienem miktub jisu komplaint taċħaħat, li għax dal-axħar, datni du x-xik l 3000 s-sanilu, zawa, kiteb dal-axħar jisu x-xatma jirtijahdem, kulħat tazzin, kulħat muħhu biex xiktab Ktipaw ju, bil għad Tħadik għat li s-senilu. Għat-tletta s-senilu. Għat-tletta s-senilu. Għat-tletta s-senilu. Għat-tletta s Powerful, Għat-tletta s-senilu. Għat-tletta s-senilu. Għat-tletta s-senilu. Għat-tletta Yeah, kollu uh -huh. whole, the brain has developed a for some different mm. bish what mm. it bit del purpose to high the priorities could be. It channel. goes back to my feedback loop question fil bidonet ta ta del conversation, ta it isma. It's true that it, quello predisposition zinti send, l environment is still like predisposition and your answer was somewhat yes. Because chemically it can it can uh, uh, it? can change li enough ftit dwar jiena ovvjament mux tal-limni ta' ma' xafni ktar. Eja, eja, speċta il-fenomen ta' neuroplasticity li għal-grazzja tal skoprejtu, għaxin eja missiri għandu ħafna farid zbieħ. Pero wahda minn nomi eja, le, l tu li jek ħat Ek jtet najlek, ġan, ħanajlek, jek jek kont għamel daw l meta konza, ħat ibqa ta' that's a very fatalistic perspective on life. Uh, but to għabdejt naqra update neuroplasticity, Marija I'm not to call, she cash, Palmata fil right? Yeah. she's il PhD ta' in adult education. u um, għallura, dejna de niskopru kważi flimkien illi isma' ve' permets ta' if you change your behavior, something happens in some of the pathways ta' moħħok, whatever, and, and, mu and, and, and,

Yeah. U dak yeah. li pathways kien tfew. U bħati ma jibawx jidġu redundant. li biex t terġa għata argument li kolli mat, ma t-falu ma li jidur li kamma bħedni s-sudi dakollu. Meta innaf jek jgħat Merikin School, jgħu jgħat Six Form. Għalfi yeah. għandek t għal-system, għalfi għandek t MS, għal-mess, l-Inglisi, tipo. Għanu zom daw fil-futur. Yeah. Menti jgħu daw kil pathways, Inti preparat, les biex t-tallim. fuq fuqqoddim fħajtek ġejt fħiġ-kustanza titterġa' t-terġa dik l-informazzjoni. Dġan dek netwerk lesta? Mux imbagħad t titgħallem t-tallim jisum il-bizunet? Feri, lebda t-tallim fħu l-vojt? Dħiħħaġa li jgħidu n l-akkonzu n Kull naqra li t-tallimt, t l-plastiċi tagħha, U ħatamlek lest biex imbagħad tista' tassorbi iktar. U probably l-istess japplika għall-sirni jinti. The inverted mind is also true. Ġviri li jinti moħħu kistaj għadatta un bat għal l-pornografija kol-jum. Neuroplasticity ta' kuxa xa pozitiva u negativa. L-esperienza mux ħat ikber, għax inti fl l-ħar l-end goal u l-istess, it's a very limited behavior, inti rajt images li għanluk, wasal tal-sodisfazzjon tijak, jimmu għan, mħem xie xdit.

jina kultant biex nasal l-ambizjoni ti għaj tajba kemi tajba kbira kum kbira jaff nisbitla li weġġaw persuni fil madwar dik kultant dik jgħal l-iktar li inti tara kera dwar l-umanita li su kultant l-interess tal-individu tantu kum psaħtu tantu miobiku L-li tisbiet ċamba għad toħluq għafna għsara modi għar, dik jgħibsa biex t-proċessa, jso t-ra u d-d-majnik ħaw kjem jisaw morħazin la f-fajir, kjem tista xoċieta t-implodi t-t-fqali la n-nifisa, jgħafna jisjam li l-istestibta mġieba. Dejem għandeg daq istraggil bejn nis li juma kreators li juhol u soċi l-ahjar, matan dek dawk nis li jużawis għom s-sistemi soċiali għall-interess taħħum individuali u jidrejnjaw rizorsi publiċi, jgħu jidrejnjaw rizorsi naturali. Dejem għandeg dik l-istraggil u daq il-naqra sens ta' individualizmu importanti għax xoħt għatmeċi l-qoddim. Pero jek tibdam bat ta mill ta' ta mill essenza ta' soċjetà mbagħad mek jaff t li jista' ta' distruzzjoni kbiru. Ja, dikija l Din hija parti minn konverzazzjoni u dibattitu li konna ħafna fuq il-chat ta' tal-Champions u l-Leġendi fuq speċi ta' jiena favur ħafna l-impriża ħilsa. Ma jemmin li l-imprisa ħilsa li t-wassal għal eh, konsekwenzi soċjali li mu miex miex tija. ma nasibx li jena l-messija, ma nasibx li daw għal mod partikolari, pero naraf illi jja eh, dak, dak, dak li spiritu kreativ illi Imeċi, imeċi l-qoddim. Pero kultant dak l-spiritu kreativ jieġi mżewġ ma. Jow, kultant spiritu kreativ fans li l-ħak l-anti sarb saħtu ħafna, id-dawra kreativita biex jiproteġi dak li għandu. Allura ma rieġi s ta' kompetizjoni Allura nispicċa flok jina kopin gbir jina bda nkisser l u jina ħat s-sidi komdu sa Biex mbatna mill dejjem dik

So għallu għalli no? mm -hmm. sejt għajfafna. Fri dakis sens ta' da growth u kreativity tkun importanti. Ma' mux un li n-nġistaw dik l-enerġija biex n-kissru dak li jemma dwarri għalli jem bizni bħad. Te li għalfi, probabli għaxħataq ta' pluralizmu. Għataq ta' forsi l-idejat kreativi li sejġi bħad tiħor. Maċek. U tipo, xanħu l-modelli jihdan fuq il-modelli tijaj biz.

Maħi, bħat tħalli fidej diskrezjoni tal ġudikant bl-erf taħħum, bl-esperienza taħħum, għalli dejjem għandek soluzzjoni għal-xaħġa li għab t ambigwa jow li il t fil-tekst, un bħat fil-prattika, mbħi xħati funzjonalek legalment, minni x-avukat, tal-ġbis uħni ċirċa taħkbira. kbira d-dak il-sens li kontħat minna jena. Illi tħalli naqra grejn fil kif م... Eh, eh na, again, equilibrium. Et nitkelmu hafna, fuq hafna, paradossi. Li il... equilibrium vena ma nahmiliex. Ma jisu uwa kompromess li mux efficienti bizzej, et equilibrium ittej tandek għandek oħra u wut zom Ma fatt, mdarbe variables differenti

Uh, which is uh, forsi say... hmm. for ruota per eżempju ruota Ma, ruota biex tibqa tibqa wieq u tibqa mexja ġili kollok pedala fu, pedala minnhom fuq u ġili kollok pedala fuq u il-ħin kollu iżom isu dan il, -um -u da il momentum dan da il, um, -da il momentum għaddej u dak il-momentum joħloq dan il-bilanċ illi

Għanżajna naf-fejed, d-didi naf-fejed, loħra matanġ naf. Għanan għamelt neħek, kekk vidlam un-għarax n-zib. Sawa, ma' importanti, Benjamin Franklin k'njajt, when you want to test the depth of the water, is never jump in with both feet. U dikija, biex għandek dak il-dead balance between order and chaos. N-għaldi u koll semmejt li l-kunċet ta' tajed kun ambizjus, mux għad detrimenti kollox.

stat ta' flow li wastabli Issa jil ma' ħares li għuna, u forsi għalek naħseb għetninduna li waqt li għetin kelmek dan il-bilanċ, maħafna, ħafna, u naħseb għaxin ħares li għuna għalek bnidem li jinti fine tune. Għazib bilanċi. Eh? Bilanċi. Le, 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 li jinti għanka. Anka t-tip ta' parir li ta' ti, jikkonsidraw ħafna affarijiet minn tix estrem fil-pariri tijak. U my experience, it has been very extremely positive. So, anka per me ta' konnet, kan fuq il-Knisja, konnet najdu, tajjeb li kellek il-Knisja, imma u koll tajjeb li maċċandek il-Knisja, għal forsi kienet wis oppressiva. Tipo, dejjem jisumur lura ura għal din l-idea ta'

jajid l-ek ma t minnomx, t kun li hemm difetti kbar u kollox. U li jġi għal ma l-ewel t-mur, me l-imħiġ għal-ġagġment ma l-ewel, ma t-tikx ċans biex tara xem. U fatti parti mit terapija kienet mirror therapy, illi bil-mot il-mot graded li l-persona t-ġi esposta għal-bicċi tal-ġisem u t-diskrivi xattara. Fejn tibda tkun oġġettiv. Ibda' ifem xattara, għabert tibda t-ġudika. Ja. Diħħaxħa, da' għazin, dik ta' jib. I mean, it's too lazy. Bis, l t konkluzjoni mal-għaj, l-variables kolla f-konsiderazzjoni. Ja, ja, t-tejx li kollox, o, xittrofik għazin, għazin, nifmu More, uh, less reactive And more reflexive Yeah So um, shit, More reflective he, More reflective Refective. Reflective yeah. Reflective Yeah I think I've been telling that to them Wrong the whole fucking time <laughs> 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 Words do. of wisdom By one John Malia <laughs> <laughs> When in the put Kill them nah, So it's yeah Reflective guys Take note please For a structural meeting In Darbaleh <laughs>

ħadmet, għax għadna u l-lum. Kiku, probabli kien modelli, għor jaff minn kienek, kienu model differenti, totalment jinaf me t-rijaħti l-dak li jidri. Probabli dik s-speċi di t dawt. Jinaf għanna għal sapiens, ma jinaf neandertal u s-speċi l-ohra għobbi li s mux maħna. Bifrimot il-ħomma sapiens kellu xaġa l-ansjetajja parti, biex l-ansita ta' għana, l-ansita ta' xelti, l-ansita ta' bżon. Ma' għajt me' tot process ta' l-ansita ta' huwa riflessiv ħafna. inti rajt oġġet u maħl l-awel sens ta' tret. Għadna s-naħseba, jgħna telefonu nisma bum nħos l-ansita ta' l-awel. Jisu l-ismet jipreparani għax jistajmur għazin. Iġibek fast, iġibek reaktiv, iġibek fil-ċirkustanzi maħħajstik, s-tirrektija malajr, fil-vantagġi gbar.

Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Tkallim naħafna fuq special esperienza tal-individu, xaqt naqbati tukol l-issa fuq l-istituzjoni. Bera fuq Mount Carmel li jina għandija li kiko xaqt jaj li jisma xaqt li ju ribtija kaj kollu jidħol Mount Carmel. Naħsa per reazzjoni tijaj le taħseb li ġustifikata l istigma li jemma dwar dak li sptar? Iva għu Iva għaxem settings li mumiex għadġornaħti, li l ambient ma jelqax, li għus nis f-spazju zaħir. Le għax ħafna nis jitlu l-isptar, juħorġu jgħamlu f u jmurru tajjeb u life changing experience anke l aħjar hemm li traumatizzat fab ambient ambjent però ħafna ħafna nies Je ħaġa li taf tkun life saver. Okay. Tikkonsidra li l isptar ma jidħlu eluf ta' nies fis-sena jkun se jitbal. Tikkwata nix eżatt imma jidhirx 3000 nies jitlu jħorġu mill-isptar kull sena. Rata żidet ħafna komparat ma' 2016-15 kien hemm qawża kbira fir-rata ta' admissions to discharges. Different raġuni differenti għal psychiatric unit li kienet Mater Day, il-bżonn żdiet ħafna, kien hemm COVID li ħoloq destabilization kbira fis-sistema tagħna. Ġifieri, però l-isptar jew faċilietata ta' saħħa tista' tkun xi ħaġa sabiħa, xi ħaġa ħelti esperjenza fejn bniedem imur u I fi u jkun ahjar, fatti għanna d axħar sala minnom, jt-meġin 4. Ija, wahda mis-swali oriġinali tal l bina fil-1854, xaħġa li kint l-esta. U l-għolet l-argumentu huwa għu binja għu l għu antik. għu għu fi għu ta' barra minna u l-art sabiħa bibin tal-og, z-zeba, spazzju. Kif din il-sala partikolari? Il-sala partikolari. U emil-kvijet, il paċi u fjantu kun emil, kun għadastur barkut għantu għajat, ma' emil. U istenni, u istenni fil-settur. Għan, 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 din dinjitus li jattoffri kura ta' iba. L-assessment tijak li għas btar sabieħu dinjitus. Li jista' jkun. Li jista' jkun sbar sabieħu dinjitus. Mugwix. Mugwix għal-kolanti. Partijiet li mumiex. Pero għax il-problema ta' polisi kienet f'dal punt li l-impetus kienet id jaraw l-isptar bħala residenza kif kien fizz minn, kif kumparam għal-ħasserħi

kif kienet tibki għara ma tibbatu nixem, l-istess reputazzjoni ta' Mount Carmel Hospital. Il-lum sajt ta' differenti, jek għandi rejtivanzi għan li u vulnerabli għandu bżonni, meġiġi, interferi kun... Emek tjieb, issa, eħn pa' għana għrafu... Nistaw namlu l-argument liste għesta l-mautka Camera hospital Li jista jtjieb? Li jista, u għandu jtjieb, u mux ħagħan possibli, mux ħagħan namlu l-ħagħata d-dinna. Maħna xġara, p'i sens... Aħx l-impetu skin, l-impetu skin, li minn polisi, ejja nal u ejja ċeħnu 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 l-isptar, għax kienem nis li ma kellu xe fej kun ġo sptar, għax ter kun zoħpa residenza. U daw, fassi bżon taħħum daw għahjar ġo postit fil komunità ġo homes of a disabled, bil kondizjoni. U għallura għallu l-isptar bis b-mod iħu l-identità ta' sptar, mux ta' residenza, fejn ti toffri kura akuta, l problema, and you move on imma l-ħajja għatmi sempliċi daqseb, l-okkazit komplessi, forensiċi fejn xaħat minn għorti orti illi għamil krajm taħt effett ta' pobert ta' mentali u jġi li għadġo l-isptar għal-tul ta' zmin. Ġo sezzjoni forensi, għadġo l-isptar, għadġo l-isptar. Problema tal-isptar, għadġo l-isptar, ġowa l-isptar għem bi-parti tal ħabs il part forensika tal ħabs Ma mannix man psychiatric forensic unit. Psychiatric forensic unit. Ma dik il-sezzjoni forensika l-ekxini. Dik iktar t-sejda prison service. Ija extension tal-ħabs. Uh, Fejjatu yeah, kura li minna d minn diffikultajiet. Pero, ovvijament, għandek element forensiku fija, ovvijament. Pero, hemm l-argument u sirfa fafin postijiet uħra bejn Malta fejn toħloq psychiatric forensic service għal dawn tip ta' sitwazzjonijiet. Ħaġa ġak lura il-parti tal-problem fej fejn jekk qed nifhem naħseb li li kien hemm dal-impetus biex l-isptar jiġkien. Jiġkien biex dak in-nies li għandhom bżonn m'għandhom żonkun fis u fil-komunità li kienet ħaġa tajba. Però jisu l-effert intefa kollu hemmhekk. U ma tfajniex u bat-effert biex nizviluppaw il-parti akuta tal l-isptar. Pero minn kaj għali l impetus kien l-nisjiet l-umen minn emmek u jispeċa mwara fil-komunita. L-affajt l-nisma jien għal-men li għatem swali li huma overpopulated, per eżempju. Jo, excessively densely populated, li għandek għaddima li muġa t u per eżempju. Għanek xek f'daqqa għaxar swali. Sawa. U għandek xamsa. Plus li l-admissions zdidu ħafna għaz kien proġekt id nasab il-polizi mi għes laħi zidu daqseg. Għallu inti s-għandek għas-spazju għal iktar nis biktar problemi akuti. Nġirri għan partijiet tal ispar l-muxet nużaw? Ma, daw, per esempio, partijiet t-tarm n-man t-tarm, ma kun strutturalment fi bieċi t twaqqaw Pero fxie bunt kienem din l-isqarija li dal-isptar ħan investu fieħ 30 miljon euro f-meda ta' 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 s-snin, ħajkun 5 miljon euro f sena f-2018, kien Chris Fern għala din ħaġa. ħagġa Safejna fieħ materializza pagament ta' darba ta' 5 miljon euro li me li jasaret xisala. Probabli jasaret nejl li kiena, jistajkun, minister. Probabli Pero, il pjeta flus għax jisu ħafna driving forces differenti, un f'meju li l-isper ħajnaħla, un bat tender f'ġunju minna lija biex isir r-nobiex ta' sal. hemm ħafna conflicting messages u nuqqas ta' direzzjoni. Ter għandek differenti li mux koherenti, mux kollet n-jamlu, mux għati għaw taħt vizjoni waħda li għalna għasija li l-minet għajs li għem minn barra, forsi minnu polisi minn meker minn ġewa, forsi għandhom li d-dijat taħħom, li vizjoni taħħum. Pero jħan t-kallam għalija li na etni xem l-esperienza kull-jum, ma nafx eżattament, jisu għem ħafta forsi. Ma ma t-kallimx maħħom, menti. Ma jkollok għan jina l-enerġija tijaj t-mur kolla fuq il-clinical service. Ma' diċan ċanja ta' fetwa l-klim dik il-servis fl-axar ma' jaxar. Għem diskussjoni jittad-dilin, pero jukunem dak il-sens ta' fl-axar ma' l-axar inti ta' toffri l-fema, pero mintiċi d-deċiżin maker. Allura, toħlo dak il-sens, u koltant sens ta' frustrazjoni kbira, zempju, bħatik proġetti kienu mbati li dispar akut jisir, jow se jisir fil-vigilanzi ta' l-isptari mater dej. u ta' meħafna sens u konna mbatlaqawna mal-periti u diskutejna l-ferit randu jisir. U mbat minħabba problema l-inqalat bħal ċess ta' sajt għal-istar Prinċipali kellum bidlu kollox. Għallat, t-tetet għedem mbidlu u dawet najdu meetings ta' sijat, ħafna opinjoni, ħafna diskussjonijiet, taħla dak il-sens ta' jisu enwi, dak il-sens ta' fejħam u għaw, meta ħat iġidu bieċa xoħal. U nis għabjom ti saqsu, u dis jgħasbu jinti personament responsabili li jisu li t sensa sens ta' jgħu not doing a good enough job, għax il-servizzu għu mux kif għandu jkun, xiri t-tħluq dak il-frustrazzjoni enormi. Għalik xandu xandu jisir. Il-ktir xaħġa. step one. Do something. Do something. Full stop. Step two. Step two, għemmin, il model per sebb proġettat li ħajsi akut viċin mater dej. Ija id tajba. Għakut okay. t-fisser li jek jina jow t-tifelti għaj daħal l-isptar mater dej problema psikiatrika ġi klir d medika, mort ġosala ġol-buildings ta' mater dej, laħi kun partin integra mater Għamilte għamilġranet li k'enem bżon, għumbat t mullu d-dar. Għumbat mid-dar ħadkun segwit fil-komunita, għumbat għem diskussjoni d-għarx mudelli ta' kura għem, għan li t-istabli plak li s-btar għandu jarak u koll fil-komunita, għem biziet rizorsi, s dik diskussjoni s-sant għem u koll għarra. Imma, li d-għalik u koll għu s-btarak u għumma t-għaddejta, għem ħafna fl-aħħar hija professjoni medika mm -hmm. u trid aċċess għal kollegi mediċi tiegħek kemm -hmm. in terms radiology, in sta' ta' testijiet, in diskussjoni, in terms ta' idejat. Isu dik li tkun iżolat f'sajt oħra toħloq ċertu perċezzjoni ta' isolation. Imma issa dak is-sajt illi ġi earmarked. etnajdu li mux

Toħlo, sens ta' helplessness, u li kem tajt l tejt li s-saffarijiet, u kem u bat ma' jisir xej, u kem ħaddum tara nis ta' finkun frustrati u inti jisak għattib għam flinching u dim dikluġiħ. l-uġiħ. minni li tajt li ċertu La forsy, la šketsa, ya, l forsi, mux l-axkezza, jow, nuqqas ta' impetus biex jisir l-axħaġa. Eħe, ġeja forsi u kol minn fat li n-nis li fl minn mill-axħar, l-end users li fl-axħar mill-axħar għatibatu, ma n-nis li fil-soċieta saċ mandomx daqseg leħen. Mir, perċezzjoni totalment xazina u zbaljata, għax n-nis fl l mill-axħar jekk għattuħlu network, xibka ta' protection għas-soċieta Ix-xibka ma jisaxi ikollok toqob ġo fija. Jekk jekk nimmaġinaw li dinna x-xibka ta' protection tagħna. jek so, Jekk inti għandek service kritiku li fih toqba, allura yeah. jiena għandi għom u te li nipreferi nżom it-tifel tiegħi suicide li d-dar ħanqot kollu jiena. Sewa, so, ara x'kost miskin għalija wkoll. Jista' so, yeah. jaftamilha xorta anke kemm spitajtajjeb jaftipreferi tagħmel ukoll yeah. dik la tagħha. Imma għarax kosta li għafu l-level emozjonali, fuq l-level ta' ansjeta, fuq l-level ta' jifdaq għahda t-tiqaf taħdem, t-tiqaf minnħajjeta biex. Jek mux jtnafu l support, mux jtnafu t-għod individu ma' netwerk siħat għal madwar. Firi, u da' mux jtnajdu kasi u t-nifis sena, da' jtnajdu thousands. Firi, il-xibka ma' jissax jkolla ta' op. Għetni tip speċa raġuni tajba, għalfejn, jini l-insegwi daw la farit, mit-2018 niftakar din s-sejħa, u niftakar ma' maċartu psikiatri, u kont nistellu għamlu fitxu tijaj biex jispjadaw li u bat isu, metat fuq bat smajt li s din is sala tal-ħames miljoni. U l-fat li essenzialment t-kolli l-istess konverzazzjoni li kelli ma dawn n-nis 6 snin ilu, l-lum. U t-niprofa għamin dina jek tħajs lejn Malta bħala stat. So għan fħidan għal-bini jek t registri tal-strutturi ta' menti health Malta. Għamin kellek għabel l ewwel l-isptar tal-ospedalieri, il-bend, fejn parti mill-basement. Tal-MCC, dar il-Mediterranean. Fejn dak il-sala kbira, dak il-isptar forefront, f'dak il kien xata

Um, kien propi gvernatur ingliż li kien il-Kommissjon għal bini ta' l-institution għal mental health. Mm -hmm. Malta bħala stat indipendenti, Malta hilsa, ma' investiċ bħafna ktar fi strutturi. Feri Malta, fidi il-Maltin, ma' ħadix dik il-responsabilta biex tibni institution jew <coughs> strutturi għal-naqas pala patient so ħafna pala komunita bħaddejna ħafna ħafna servizzi mux għat ikun ferjena li nħi li ma sar xej. Għaxi għafassa Pero strutturalment, pala, xin ħafna drabi għahna nimxu bl-imġi, bl-ikonografija. U l-imġi ta' psikiatrija f'Malta huwa għu bini, maħt karmel, maħt karmeli. Li għat għadim tabella xin idħol fil bil-pacċata, bil-rħam, eżaj l for the insane, eżaj miktub għammek. ومن... Do, do you feel like that's damaging? It's, it's heretic it's li li kollu il-lingwa li nużaw, darba kellna konversazzjoni u jgħandi. Mi għak fuq fuq għaxina l Bet-tost ħadġir skitt soffreniku da? Ej, potenza miħakijina, qat-tingirgjil. Kjalliex i fottkost l-nuk. N-uġħaħ, ħafna, ħafna n-uġħaħ li tas-skitt soffreniku. Ej, tas-sepp li... Maħdinak. Li jad-stigmatizing, li tużak klimpa l Skont kif ħoda. Xol l-istorija amerikana u l relazzjoni maħli sliweri. S-segħwa? Jaqqat muj-i s-soħl-muntata ta' kensi l-kalsher u jisu għat maġratu għazina u nitkellem kollox maġraċ kasu. Ija, part integra mill-istoria ta' għana. U jek mux għanifmu fejġina, għanit il-ful bering sa' fejġu morru. Sawa, fil-li mux għanit kisser u neħi imma għadatta, għopem ma' konfessjoni kena għabel, għamlu għahjar, nerba kelli konferenza, meta konnet għasajkietrik trejnis, Zvizzera kienet, Zvizzera, Zvizzera

U it was very enlightening, la fari, the sense. Referi, niftxu nista niftħu fl-jaluq ta' na stess. Mandi xa' fejn iġom, akkollox nġebni kollox, mi bizonet biex nuri kem jim bravu u kem l-ħal-pastu, t-tont kun xazin, l-sħan kisser kollox. Tista tuż approach iktar intelligenti. U l-istja strutturi sbiħ għandek, għax għandek bini sabiħ fuq l-vestoriku, tużaħ b mot

ma' jkunx, ma' jkunx jgħaraw xemlu ma' ta' kizmin biħom. Ma' jessax nipqaw neħdu, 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 neħdu,

Mil liet nifem daf ovvijament, il-pazienti li uħut minnom bħal-issa edin Mount Carmel, kħu jisiburu għom emmek di Mater Dei. Emm xie ta' averżjoni li dik l-idea li konem nis li huma ħafna nis in ġenerali, professionisti, policy makers, ma għandhom problema, anzi, jinsistu li mental health kolla parity ma physical health għal-fejn għandin għusib il-futti għaj post u l-mqti post totalment differenti. Jaxħur tal-istess ġisem fl-ħamil l-ħar, ikunem profesjonisti u policy makers li u mqtar opiċi u forsi għatma ħadmu ġo mental health, u għatma t-kelmu jew għatma l għi għara għi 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 għi

trattament ta' xaħat li għat f jew xaħat li għat behavior disorganized ħafna u għalli tala fizikament u ndjur strain u għara x-biza toħlo għara kemmi esperienza kera tara nislit li jew intistess marbut u għastaf għalfej ma' meċa iħazin għalfej batni għan indonax li għat f-mienja jina u Jiri minem il-bicċa. U forsi ja carry over ta' dik l-esperienza ta' ta' kizmin. U li ħat iġi t-lobni u l-ħat iġi t-lobni. dik il-realta. Il-Gond fan Eurosport Garmin Relay Tri Reġat Mana. Nar il ħad 23 ta' ġunju atmosfera dejjem tal-ġen jek inċim fi klub jew edin grupp ta' xoll li tridu tiġu tieħdu sija baz dan uwa l-avveniment <laughs> għalik imla l-formula <curious>, billi segwi l-link fi deskrizzjoni Nar il ħad 23 ta' ġunju Relay Tri nara biex nifem għalfejn min fejġeja, minn psikologija tal-bniedem, li xaħat għah miksura, nara, man problema, bieħ, xaħat, xaħat li kien faċċedent u ma nafx, għandu s nara, mux problema. Imma li ikolli dies li għandhom problemi ta' psikologija, ta' saħħa mentali. Naħbredu għom u rridu kemista għum ma Setting mediku għafn drabi, għajna tħalt jena l-isptar għat overdose ta' medicina. Għan n-prezenta għafna problemi komplessi, mela għandek problema fizika li għat overdose u t-tabib mediku ovvijament iktar li konċernatu għal li għaj proteġi s-saxħa l-internetijaj. Saba, imma batem, beyond that, problema ħarriġu, jina fju problemi ta' personalita, jow jina ġejta b-set għafna għasbitra najja, jow jitnuħax mwurin pejja piħin kollu.

M support, ma dejjem ikun de hemm dik is-sletu skum dita, jsek ta' fina nittu fuq fuq il-ħaġa, mela tinix iktar. Iktar affarijiet. Għal ċertu nies forsi dik Having said that, l-esperjenza assoluta kbira ta' kollegi tiegħi huma li meta jkollhom pazjenti minn tagħna, jew taħt ikura tagħna they're extremely helpful u support if jieħdu interess u jibbatulek biex jew kif baw firi. Hemm am, minħabba am kbira. Iġi <laughs> għall-biċċa am <amhabla> kbira tagħhom <laughs> huma hemm imħabba kbira, hemm imħabba kbira. Kif aħna hu bħala speċi li naraw is-sofferenza u hemm ħafna uħud fostna li fitxu li taffu dik is-sofferenza, għalija xi ħaġa pittost Mela, ħana għaddu issa għall-mistoqsijiet minn il l tagħna. Tajjeb. Il-patruni jistaqsu miġuba l il bib tagħna tal-Browns, partikolarment mis serviz tal-Gut Health li jiena użu minnu il-Browns Gut Health jajdlek wara ħafna testijiet xjentifiċi jispiega għalek xinu għaddej, xinu għaddej fil-fauna tal-gat tijak. Fauna ija kelma speċjali għal-bakterija li għandek pratikament. U għal-daqstant, inti jumbat tista tkun taf li mu li kelli għamillek tajep u li kelli ma għamillekx daqseg tajep, bil-saxħa tal-gat, għelt jena kemm kem il-mot li norqod, kem il-mot li naħseb, u għanka l-enerġija tijaj, il-mara tijaj l-istess, għal-daqstant, Browns Gat għandu bla dubju ta' xej ir-rakkomandazzjoni kollha u sħiħa tiegħi. Għal ħankomplu s-sa jien u ants. Mela, Patreon stana jistaqsu, mela, l-ewwel mistoqs hija minn ċar Li jistaqsi. Jekk xi ħadd irid jefal walilu nnifsu, x'tip ta' mistoqsijiet wieħed għandu jistaqsi biex jagħmel din l-evalwazzjoni. Jekk irid ma jekk xi ħadd irid jifhem jekk huwiex kuntent, x'tip ta' mistoqsijiet jista' jistaqsi. Mistoqsija għajra di. forsi xi checklist, pereżempju kelli l tiegħi tafu naħseb inti l-Andrew Falzon tafu. Ma' fisk personali. Eh, kien għaw, konna għamilna għamilnija rutina li kolla kemm aħna David u darba fil-ġimma nimlu dak li jtisseħ burns list minn għalija. Biex jisut uħat ċertu markers. Eh, ċertu markers biex naraw kif aħna. It's a good, it's a good, I want to tip them in sense of emotional literacy li inti tista taqra l-istat emotiv tijak, għamilna studju interesanti ħafna da' għasab publikajtu. Summa għafet li population study fi d-dissertu victim support multi NGO li jed fuq il u dribna fondi mill u komissjoni d studju fuq l-Alexi Taimia. l kondizjoni fejn il-bniedem ma' jkunx jaqra l-istat emotiv tijaw b-mod id Okay. F'il-nistana sa' n-niet għazin, tajjeb, t skomdu, mm. pero memxin ta' xiet n-esperienza. F'il-tista tkun fuq level biologiku, fuq fu level ta' psychological development, ta' right. emotion awareness, imment ma' tkunx t u għem checklist biex jiddetermina u jek t-iħaxi kriterija ta' Alexi Tajmija. Tipikament, u studies populations fil-Europa. Um, anke right. l amerika kollok bej 10-15% tal-popolazzjoni li kollom din il-stat, għasem l-kondizjoni, u stat, u stat ta' kif ta' l-għek n-nifsek. F'dar istadi ta' li għanna 25% għu Fi persona minn kol-erba, għasib diffikulta biex ta' l-istat emotif ta' għastess. U komparazzjoni t ma' kollega għaj li għamlet l-istess studju ġo kohort ta' university students u yeah. għax l-istess numri. Yeah. Firi... Lokalment. Lokalment it's im collaboration fi d-data xid fissar li ttittib dalaw li tista taqraw tifem l-emozjoni. kif ta' sal-li għamma? kultant, għant t-kallem li fatt li t u taqraw tifem għal-ċert u fims in-nafam r-reklame, d ta' Inside Out, u One o' Two

jirġel kistaxi l-ekin nifse. Hemm xie partikolari li t-istat t-rakkomanda? Hemm xafna mandi xfu specifika f-mħi għab għalissa ma u tal li taħdem għalik. ċfiri, hemm daw il-layers ta' kif persona t-ħaktar jisu awareness tal-istat intern taħħa. U manka bat għakun u għarek. Kultat jena għanna raffajt fija importanti

Mela, dwar dak li għadek kifat li titkellem u tajjeb nixtieq inżid li kowt uħra li eżatt minn fejġibta li baqat mia li l-lingwa hija mera għal-moħ. Ninti l lingwa biex titfa titfa' lingwa fuq karta tkun tistaħanis li għattuħ. Li inti, għadek, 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 għadek,

Però ja li tal-limt jien bħafna kidba u bħafna commitment. Ikun tajb li jiġu sviluppati, forsi anka, ma nafx, forsi għet siru fl-iskajer ta' ma Imma metodu ta' kif ta' la' fajt li t-istaxi li l ta' kif ta' valwa, jek. Forsi għasan ikun xol ta' skola danx għax dinja life skill li probabli Jek inti għatum muddella għal-għazzar tijak kif tamila. Jisu jgħal-responsibilta għanka tal-kor li għatrabbi biex għatrabbi jitfagmu għal riflessjoni ovvjament ta' tamm fejġajin. Jek għan għara għabħala akademika ta' t-skola

kollegi -e. uh, li huma l-lema. Il-ħanina, impressionawni. Irid jagħmlu xogħol. U fiskejja li l-ħtiġijiet qed jiżdiedu u uh, qed jinbidlu. Kumplessità exactly. uh, so tiżdied għax għandhom ħafna aktar kokos differenti, nies differenti fl-istess klassi. Frustranti u kollu, naf, kandek teachers t-iċtiq. Ma la ma la iktar teachers. Ne, ne t teachers. Ne t-uxibom teachers. t

Again, bid difetti taħħa. Imma, huwa tal-jim impliċitu. Mela, Rob, edha għawek fuq l-elementi għaj, għet jistaxi il-bidlit li kienem Mount Carmel rigward il-psikjatrija. Tista' spiega l-opinjoni tiegħek fuq din il-bidla? Li kienem bidla importanti, u Robert, li għabel kienet li jekina psikjatra u daħal xaħat taħt il-kura isbtar Sawa. Wasli mill isptar fil komunità ħa konna klinik fil komunità u ħa istess follow-up mill-istess team. Konna rajna, jow kienu rraħu xmuxina xina ġejt għara fi verita, illi fil il-modell jahdem ħafna biex toffri kontinuita u toffri bridging. Minna ħal oħra, kien nispiċajna li tabib għati kun l-isptar, għazimpju darba fi biss, biz, għaxa bħadet mur fil community clinics, l-urexa daħ l-isptar, issa flok jtjara t-tim u regolar ħafna, jtjara u kizibdu b-fil-ġumma biz. U dikti t-tawal ħafna li t-mission. Infatti, minn dubbi del model u għanna tims id-dedikati għal isptar u tims id-dedikati il-hospital stay saħret ħafna ħafna ħafna. ħafna drabi jkun jkun

I għavjamentu għanna rizorsi. I għakussjoni ta' flus li manniġi rizorsi. I għakussjoni ta' pratiġ da' u koll, għax fil-verità, ma' tistax jisegħten għasan fil ta' fil I l għafna differenti, u timsim b'numma' differenti. I għakussjoni ta' l

bil-fat li jumma marajum jumma inti biex ta' faċċa l sofferenza mentali ta' n Kif ti proċessa? Jina ħafna, u għax għal, tinkfuli nħobbu ħafna, għax, again, li minna veri zivlens li bna fil-bidu, problemi fil-verita, kull min jiġi l-lejm, għafna d-għamil iħuħ, li bħetot mara ħjar għadek li ġejt second visit, third visit, u tarad bissima, u yeah. persona straħet, u tar persona li terġa t-ġi sink ma li jattini enerġija ta' ta' fint ta' fikun fl-axħar ta' klinika jimmejet u bum. Tħassok, ta' fint, this was worthwhile. Dik li li ħafna, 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 Mela, għrezz għafna tal-ħinti għak, tal-onestati <tip> għak, tal-anka um, tal-għinuna tijak tul-snin u tal-janka dal-ħodu sibt il-ħinta d-disaħdeja. <tip All> għrezz. <right. tip> mela, Mela, <tip> għrezz. Mela, għrezz. Mela,